L-għodwa tajba. Illum it-3-27 ta' Mejju jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarja Edukazzjoni Kattolika, nilqakom magħna għal din is-sessjoni ta' reġistrazzjonijiet kindertu bniet. Qabel nintroduċi il-kollegi tiegħi li qed jassistu llum f'dan il-proċess, kif nagħmlu dejjem ħanibdew b'daqsxejn ta' riflessjoni u talba. Isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Dal-aħħar xhur ġimgħat imma xhur ukoll erġajt ftakart fl-importanza ċaġa li spiss naħseb fuqha u napprezza, imma rġajt dal-aħħar inqalgħu episodji li fakruni fiha. Fl-importanza ta' ħbiberija, li ħbiberija ġenwina u awtentika. Ħbiberija li ma uħud timbet fit-tfulija, fl-iskejjel, ma oħrajn timbet fuq il-postijiet tax-xogħol jew f'esperjenzi oħrajn. Ħbiberija awtentika u għal din nixtieq illi nitolbu l-għajnuna talla ma jfissirx li bil-fors titlob li nkunu l-ħin kollu preżenti ma dak li jkun u ġieli d-distanzi fiżiċi jitlu għax il-ħajja il-ħin kollu qed tevolvi. Però ħbiberija awtentika tfisser li kull meta jinqala il-bżonn saħħa, diffikultajiet emozjonali ta' relazzjonijiet, il-ħbieb isibu lil xulxin ta' appoġġ ġenwin li fejn hemm bżonn dak li jkun jiftaħ għajnejn lill-ieħor jew lill-oħra fuq affarijiet li mhumiex xierqa issir ukoll. Li mhux kollox tajjeb biex nidhru ħelwin ma' xulxin, dik mhix ħbiberija awtentika. Ħbiberija awtentika hi meta aħna vera nixtiequ l-ġid lill-ieħor billi hu jagħmel il-ġid jew hi tagħmel il-ġid. U għalhekk nitlob lil Alla li jirregalanna l-kol minn dak ħbiberija awtentiċi li jgħinna il-kol ninvestu f'daw it-tip ta' ħbiberiji ta' relazzjonijiet. Illi jgħin l-uliedna. Naraw kemm il-relazzjonijiet bejniethom anke fl-iskejjel u meta jibdew jikbru ikunu sensittivi u ġieli jinħolqu diffikultajiet sakemm daw jistabbilixxu rwieħhom. Nitolbu l-għajnuna Alla li jħares lilna l-kol, jħares il-ħbieb tagħna, jgħin lil kull min għaddej minn xi mument ta' bżonn, partikolarment il dawk li forsi m'għandhomx il-ħbieb illi nixtiequ li għandhom biex ikunu jistgħu jkunu ta' appoġġ veru għalihom. Għalhekk nirringrazzjawh u nitolbuh iħares il-ħbiberiji fil-forum differenti tagħhom. Missiena li inti fis-smewwiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħofżna ta' kuljum magħtina llum ħafna dubietna, bħalma nafu minn ħadd jalina li ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħellisna mid-denja ammen. Sliem għalik Marija bl-grazzjoni għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Alla tlaqajna mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja għall-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu kif kien bidu sewdejn bħal dejjem ammen. Sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu ammen. Dedikata wkoll għall-ġittieb tiegħi it-tnejn li huma jafu minn huma x'anke battilhom tal-għodu stess. Mela, merħba miegħi bħas-soltu llum u għal ħafna kważi sessjonijiet kollha għaw ukoll Dr. Robert Aquilina innutar li ħajkun qiegħed jassisti u jara li l-proċess miexi kif inhu mistenni llum waqt dawn ir-reġistrazzjonijiet. Għaw ukoll mhux qed tarawh f'dan l-istudju Justin li ħajkun qed joħsib inniżżel ir-reġistrazzjonijiet fuq id-database. Mhux ħadkunu qegħdin tarawhom suppostek ma jinqala xejn għall-inqas hawn Dylan Rodrik li qed jieħdu ħsieb l-aspett tekniku l-uffiċċju ieħor jagħmlu l-ewwel telefonati u se nispjega ftit fuq il-proċess Menelis u Felicien illi ħajkunu qegħdin u mbagħad jgħaddu telefonati lilna. Kif ħanimxu dal-għodu? Bħalissa jkunu ġa qed jibdew fil-fatt jagħmlu l-ewwel telefonata biex ikunu jistgħu jitkellmu magħkom u jsaqsukom minn dik il-lista li intkom irċivejtu teġa via email updated bil-postijiet li hemm available. Li mi l-għażla ta' skola għat-tifla tagħkom. Nitolbukom tkunu preparati tal-bidu daqsxejn neħfef fis-sensi li deġa rċivejtu il-numri ta' postijiet li hemm available, għandkom tkunu tafu il-postijiet li hemm allura tistgħu mill-ewwel taqbdu twieġbu l-għażla tagħkom għax tkunu diġà riflettejtu fuqha qabel anke t-telefonata. L-oħrajn nifhem li intkom tkunu qed tistrieħu fuq l-għażliet li jkunu qed jagħmlu ta' qabilkom, għalhekk nitolbukom li tpoġġu fl-lista ta' priorità ta' ordni l-iskejjel li intkom tixtiequ tagħżlu ħalli tibda tgħid isma' jekk iħodt hemm daw available jiena daw. Jekk le ħamur għall-oħra, jekk le ħamur għall-oħra. Tgħinuna ħafna jekk il-proċess ikun mexxej.
bl-ammont ta' telefonati li għandna x'namlu llum, jekk kull telefonata teħdilna minuta għandna 3 sigħat. Jiġifieri qed ngħidha mill-ewwel biex tgħinuna kemm jista' jkun ma ntawlux aktar minn hekk għax tiġi jibsa għalina, għalikom imma ippermettuna ngħidu għalina tiġi jibsa ħafna u rridu nkomplu għaxej ukoll b'xogħlijiet oħrajn. Għalhekk il-kollega ċemplilkom, tistaqsikom x'inhi l-għażla ta' skola tagħkom, tniżżilha, tgħaddi t-telefonata hawnhekk fl-istudju u tinstema' live minn kulħadd inkluż anke mill-ġenituri l-oħrajn. Ħanistaqsikom jiena biex tikkonfermawna l-għażla ta' skola, nieħu nota jiena, nimla ir-record sheet li għandi u l-istess ukoll qed jagħmel in-notar, kif nimla dik l-istess sheet, ngħaddiha lin-notar, il-notar jivverifika dak li ktib jiena huwa l-istess bħalma kiteb hu, f'każ li nkun ħadd xi żball jiena u niżżil xi ħaġa ħażina jiċċekkja anke mar-records li jkollna band oħra wkoll għax ikollna records qed jittieħdu fuq, records jittieħdu oħra, ġifieri ikollna diversi records li biżżejjed nistgħu nċekkjaw xulxin, nikkoreġi l-iżballi li jkun hemm bżonn u dak jidħol fid-database u nibqgħu mixjin hekk waħda wara l-oħra sakemm jintemmew il-reġistrazzjonijiet kollha. Biex jgħinukom apparti telefonata u teġa rċivejtu il-postijiet se jkollkom fuq l-iskrin ħajku qegħdin jitilgħu dalwaqt imbagħad tarawhom fuq naħa minnhom ikun hemm il-lista tal-ismijiet ta' tfal u mbagħad ma' ġenbhom tibda tidher l-emblema tal-iskola illi tkunu għażiltu intom, fuq in-naħa l-oħra ikun hemm il-lista tal-iskejjel bil-postijiet disponibbli li jibdew jonqsu ftit ftit hekk kif isiru reġistrazzjonijiet. Se taraw ħaddej u iktar ma ngħaddu tidraw ftit kif issir biċċa tax-xogħol. Jista' jkun teġa intom familjari għax jaf teġa rajtu wkoll tal-kinder u ta' snin oħrajn fl-immoddi. Għalhekk nistgħu naħseb nifqu hemmhekk mill-ispjegi min-naħa tagħna u naraw jekk għandniex fuq il-linja xi ħadd għal Anna May Xkembri. Stennew ftit. B'differenza ta' sessjonijiet oħrajn bħallum taraw ninħares lejn il-mobile u niċċekkja ftit għax ikolli komunikazzjonijiet li jkunu għaddejjin anke mal-kollegi fil-fatt. Hello. Hello, bonġu, sinjura, għal Anna May Xkembri sewwa? Bonġu, Iva. L-għażla tagħkom? Saint Monica Mosta, please. Saint Monica Mosta, grazzi u l-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Grazzi ħafna, sinjura. Bye, thank you. Bye, grazzi lilkom. Hekk ħajkun il-proċess tul it-telefonati kollha ta' fil-bidu ħajkun ħfef, iktar ma jgħaddi però għajnuna intom ninżommu b'dan ir-ritmu wkoll. Mela, xi ħadd tal-Beatrice Mikallef. Hello? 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 Hello, bonġu, għal-Beatrice Mikallef, u xek? Bonġu. Iva? L-għażla tagħkom jekk jogħġbok? Saint Aloysius jekk jogħġbok? Saint Aloysius għal-Beatrice, tajjeb ħafna, komplimenta ġodda tajba. Grazzi ħafna. Lilkom. Grazzi ħafna. Saħħiet, baj. Tajjeb, u kif qed taraw? Fil-frattemp ikunu qegħdin jonqsu n-numri minn ħdej l-isketra u Saint Aloysius issa fadal biss żewġ postijiet u n-naħa l-oħra fejn l-ismijiet tat-tfal ta' ħdej Beatrice, pereżempju ġiet l-emblema ta' San Luigi. Ħdej Anna May ġiet l-emblema ta' Saint Monica Mosta. Kif qed taraw hemm xi skejjel fejn hemm vera ftit postijiet. Qed taraw nipponta xi nkun qed iħares lejn l-iskrin faċċa ta' tiegħi ta' biex inkun naf x'qed taraw intom ukoll. Hemm skejjel oħrajn li għandhom diversi postijiet iktar minn l-oħrajn, għalhekk intkom tkunu tistgħu tibdew tikkalkulaw anke chances illi għandkom illi jkun hemm disponibilità ta' xi skejjel jew le skont ir-ranking illi jkollkom sewwa. Għalkemm kulħadd għandu l-konsiderazzjonijiet tiegħu. Nistennew jekk qed il-linja xi ħadd tal-Emily Encini. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal-Emily. Saint Aloysius għal-Emily, tajjeb ħafna. Saint Aloysius jekk jogħġbok. Grazzi ħafna, komplimenta ġodda tajba, sinjura. Bye, thank you. Bye. Tajjeb, li ma għedx iktar kmieni wkoll kemm jista' jkun isimgħuna minn fuq il-mobile li nkunu qegħdin inkellmukom fuq li fuq tkun ċempilnielkom, mhux minn fuq il-YouTube channel, għax inkella titfixklu hemm daqsxejn ta' delay fuq il-YouTube channel, isimgħuna minn fuq il-mobile li nkunu fuq u ċempilnielkom ta'. Qed nistennew xi ħadd għal Charlotte Camilleri. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Charlotte, please. Saint Aloysius. Saint Aloysius qed ngħid tajjeb? Tajjeb.
Grazzi ħafna, kompliment ta' ġota tajba. Grazzi. U Lilek ukoll, grazzi. Grazzi lilkom. U fil-fatt St. Aloysius kif qed taraw maċ għandha disponibilità ta' postijiet issa għalqet l-availability li kellha. Tistgħu tkomplu mill-firxa l-oħra ta' skejjel ovvjament sewwa. Issa għandna tew min? Għandna lil Emilia Amajra u lil Eliza Amajra. Nistennew tgħaddi telefonata. Ovvjament bħal għażla bħal din ta' Emilia u ta' Eliza ma jkunux jistgħu jażlu fejn hemm post wieħed għax inkella ma jkunux jistgħu jitlu żewġ taħwa flimkien jsibu x'imkien fejn hemm at least 2 places sewwa. Naraw daqsxejn bal-linja ma nalħadtu xekkat. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Emilia u Eliza, please. Saint Monica Gżira. Saint Monica Gżira għal Emilia u Eliza. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġadat tajba. Grazzi. Grazzi Lilkom ukoll, thank Bye, you. thank you. Bye bye. Tajjeb wis. U hekk ngħaddi l-ewwel xejt. Il-notar jiċċekkja mar-records li jkun ħaw u hekk kif jivverifikhom jgħaddihom lil Justin ħalli jkun jista' jdaħħal kollox fuq id-database. U jekk jirnexxi li tin il-vista fil-fatt beżra s-sinjura naqgħod ta' Saint Monica Gżira però għadhom disponibilità tajba ta' postijiet hemmhekk. Tajjeb wis. Mela, nistennew xi ħadd tal-Elise Malia Bland. X'ħin tgħaddu tkunu qegħdin jgħaddukom magħna, għejduli hello ta' tiddejqux anke tkun qed nitkellem, interrompuni. Tiddejqux. Għax mhux dejjem nirrealizza li tkun daħlet il-linja. Hello. Hello, bonġu sinjura. L-għażla tagħkom għal Elisa Bonġu. jogħġbok. St. Francis Birkirkara, please. St. Francis Birkirkara għal Elise Malia Bland. Grazzi ħafna sinjura, kumplimenta ġadat tajba. Thank you lilkom ukoll. Bye, thank you. Tajjeb wis. Issa għandna lil Siena Kakija. Siena Kakija. Hello, Hello, bonġu sinjura. bonġu. L-għażla tagħkom għal Siena, please. Saint Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira għal Siena. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi l-komplimenta ġadat tajba. Bye, thank you Lilkom lilkom. ukoll, bye bye. Bye. U issa jmiss l-għażla għal Amy Pellegrini. Iktar tard mal-ġurnata nibda naqsam daqsxejn ħsibijiet ukoll marbuta mal-esperjenza edukattiva u hekk tagħma issa dok meaning. Bħalissa nkun qed nistenna li t-telefonati jitlu b'daqsxejn aktar ritmu meqjus. Tajjeb. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Amy, please.
St. Dorothy's ħazzabbuċ. St. Dorothy's ħażżebbuċ smaj tajjeb? Iva. Mela l-għażla ta' Amy Pellegrini hija St. Dorothy's ħażżebbuċ. Grazzi ħafna Sinjura, komplementa ġranet tajba. Lilek ukoll. Grazzi ħafna. U St. Dorothy's jekk qed nara tajjeb il-fatt għalqet kull ma kellha disponibilità ta' post wieħed u għalqet. Dan jkun hemm postijiet li jkunu ttieħdu teġa minn tfal tal-impjegati, minn aħwa tfal tal-iskejjel tad-djar ta' knisja u hekk ta' ġifieri bekk ikun hemm xi numru ta' postijiet li jvarjaw minn skola l-oħra wkoll. Għax bħala capacities ta' klassijiet huma l-istess fl-iskejjel kollha. Hello. Hello. Bonġu, Sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għall-Aurora, please. St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġrata tajba. Grazie, good day. Bye, thank you. F'kull klassi hemm l-istess ammont ta' tfal, mhux kull skola mbagħad għandha l-istess ammont ta' klassijiet, imma l-klassi llum fl-età tal-kinder hemm limiti u fl-età tal-primarja il fuq u mbagħad kollha 24. Jiġifieri f'dak is-sens rid ngħidilkom kulħadd l-istess, mhux kull skola għandha l-istess capacity għax inhu hemm varjazzjoni mbagħad ukoll. Hello. Hello. Bonġu Sinjura, l-għażlakom għal-ema, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta għal-ema. Tajjeb ħafna Sinjura, grazzi ħafna, komplimenti ġrat tajba. Ilkom ukoll, grazzi. Thank you, bye, good day. Sanna lil Charlotte Bilokka. St. Monica Mosta għandha sewwa. Istenna ta' din-linja Iva. Hello. Hello. Bonġu Sinjura. Bonġu, bonġu. L-għażla tagħkom għal Charlotte hekk jogħġbok? St. Monica Mosta. St. Monica Mosta għal Charlotte Bilokka. Tajjeb ħafna Sinjura, grazzi l-komplimenti ġrat tajba. Grazzi li. Thank you, bye. Lilek ukoll. Thank you. U s-sanna lil Filippa Farrugia. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Filippa, please. St. Joseph Slima, jekk St. Joseph Slima għal Filippa Farrugia. Tajjeb ħafna, grazzi u l-komplimenta ġadet tajba. Thank you. Thank you. Sajmis lil Martina Cini. Hello. Hello, bonjour. Hello, bonġu Sinjura. Thank you. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Martina jekk Hello. jogħġbok? St. Francis Birkirkara. St. Francis Birkirkara għal Martina Cini. Tajjeb ħafna Sinjura, grazzi l-komplimenta ġadet tajba. U issa għandna lil Ivy Rose Mifsud Tommazi. Hello. Hello. Bonġu Sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Ivy Rose, please. St. Joseph Blata l-Bajda. St. Joseph Blata għal Ivy Rose. Grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġadet tajba. Thank you, good day. Bye, thank you, good day. U issa għandna lil Julia Zammit, Jules Nielsen. Hello. Hello. Bonġu Sinjura. Good morning. L-għażla tagħkom għal Julia jekk jogħġbok. St. Monica Mosta.
Saint Monica Mosta għal Ġulja. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi u l-komplimenta ġaħat tajba. Thank you, good day. Bye, thank you. Bye. Tajjeb wis. U sakemm qed nistennew lil Jasmin Mikallef sewa tajjeb li terġgħu taraw ftit il-postijiet disponibbli. Diħla telefonata. Hello. Hello, Bonġu sinjura, bonġu. Lażatakom għal Jasmin hekk jogħġbok. Saint Monica Mosta. Saint Monica Mosta għal Jasmin Mikallef. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi u l-komplimenta ġaħat tajba. Grazzi. Lilkom. Bye. Edlin Mikallef. Kfastina tawlkom daqxej ħesrem niskużaw ruħna ta' nkun għadin niprofaw nżommu daqxej ir-ritmu għaddej. Ma nalħat fuq l-linja u xek. Nistennew li jidħol linja l-Edlin Mikallef. Wis, għet nisma ringing tone, bonġu. Bonġu. Bonġu, sinjura, lażatakom għal Edlin hekk jogħġbok. Mela, Saint Monica Mosta, please. Saint Monica Mosta għal Edlin Mikallef. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Lilkom ukoll, grazzi. Thank you, bye. Bye. U issa jmissna lil Nia Grima Lapira. Nia Grima Lapira. Hello. Hello. Bonġu, sinjura. Saint Monica Gżira, please. Mela, Saint Monica Gżira għal Nia. Yes. Tajjeb, ħafna, grazzi l-komplimenta ġaħat tajba, sinjura. Thank you very much. Bye, lilkom. Lilkom ukoll, grazzi. Thank you, bye. Tajjeb, ħafna ta' mixin naqbdu ritmu sewwa. Sanna lil Jade Sejkel. Jade Sejkel. Hello. Hello. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Lażatakom għal Jade jekk jogħġbok. No choice, please. No choice għal Jade. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Lilek ukoll, thank you. Bye, thank you. Kif tafu tajjeb, ikun hemm min jista' jagħmel no choice, dejjem tista' tagħmel no choice għax tista' ma tkunx tixtieq li tażel mill-iskejl li jkun disponibbli. Imma jkun hemm min ukoll jagħmel hekk għax ikollu teġa' skola oħra li t-tifla tkun qed tattendi fiha u jippreferu jibqgħu żommu dik l-iskola mill-iskejl oħrajn li jkun hemm disponibbli f'dak il-mument. Issa qed nistennew li xi ħadd għal Ines Borġ. Ines Borġ. Hello. Hello, bonġu. Hello, bonġu, sinjura. Lażatakom għal Ines, please. Mela, Saint Monica Mosta. Saint Monica Mosta għal Ines, tajjeb ħafna, grazzi l-komplimenta ġaħat tajba. Grazzi ħafna ġurnata tajba. Lilkom ukoll. Thank you. U issa għandna lil Lana Kalleja. Lana Kalleja.
Hello, Hi, good morning. good morning. Lazda ta'kom għall-għana, please. Mela, Saint Angela Msida, please. Saint Angela Imsida. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Mela, apparti li tisimawna minn fuq il-mobile phones ta'kom, malli tkun battu maħna mute jaw l-aħjar il-YouTube channel, għalli ma nisimawx l-nanfusna. Saħħa tidu paċenzja tisimawni jintom għall-inqas biex noqgħod nisma' jilli l-nifsi wkoll. Issa għandna lil Chloe Tufariello Frasca. Chloe Tufariello Frasca. Kodi l-linja. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Good morning. Lazda ta'kom għal Chloe, please. Can you speak in English, please? Oh, no problem at all. Could you give us your choice for Chloe? It's for the Santa Monica, please. Mosta. Saint Monica Mosta. Yes, agreed. Thank you very much. Saint Monica Mosta for Chloe. Thank you. Bye, have a nice day. Thank you. Thank you. Bye, bye, Bye. bye. U issanna Chloe oħra imma Galja. Hello. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, lazdakom għal Chloe jekk joġbok Galja f'dal-kas. St. Joseph Slima. St. Joseph Slima għal Chloe Galja. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Thank you. Bye lilkom. Thank you. Tajjeb, u issa għandu jkollna xi ħadd tal-Hailey Pullicino. Hailey Pullicino. Hello. Hello. Hello, bonġu, sinjura. Lazdakom għal Hailey, please. Bonġu. Saint Monica Mosta. Saint Monica Mosta għal Hailey. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Thank you very much. Lilkom. Thank you, lilkom Bye, ukoll. thank you. Issa qed nistennew xi ħadd tal-Florence Formosa. Hello. Bonġu, sinjura. Bonjour. Lazda ta'kom għal Florence, please. Saint Monica Mosta, jekk joġbok. Saint Monica Mosta għal Florence Formosa. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi, lilkom kollha. Bye bye, thank you. Sanna lil Millie Rose Vella Montalto.
Hello? Hi, bonġu. Bonġu, sinjura, l-għazdakom għal-Millie Rose, please. St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira għal-Millie Rose. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Thank you, good day. Bye-bye, thank you, tantiħor. U sissa għadna rġajna l-istess disponibiltajiet. Ma nbidlux fil-fatt, ku. U jmissna l-Ava Buġeja Marston. Hello? Hello, bonġu. Bonġu, sinjura. L-għazza ta'kom għal-Ava, please? St. Monica Gżira. St. Monica Gżira għal-Ava. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Thank you. Bye, Good day. lilkom, bye-bye. U issa jmissna l-Mira Spiteri. Mira Spiteri. Hello? Hello? Hello. Bonġu, sinjura. L-għazza ta'kom għal-Mira jek joġbok. Għal St. Monica Gżira jekk joġbok. St. Monica Gżira għal-Mira. Tajjeb ħafna, grazzi l-komplimenta ġaħat tajba. Thank you so much. Lilkom. Bye, thank you. Grazzi, ciao, ciao. U issa jmissna l-Karla Kalleja Borċ. Kif saru 9:36, għedin number 30, ġivi dak il-bidu tat-talba u għek ta' hemmek għedin. Hello? Hello? Hello, good morning. Hello, good morning. L-għazda ta'kom għal-Karla, please? St. Monica Gżira, jek joġbok. St. Monica Gżira għal-Karla. Grazzi ħafna l-komplimenti ġaħat tajba. Thank you, good day. Bye, lilkom. Tajjeb, wis, issa għanna l-Alice Mikallef Bristow. Nistennew ta' d-linja għal Alice Mikallef Bristow. Hello? Hello, bonġu. Bonġu, sinjura. L-għazda ta'kom għal Alice, please? St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta. Grazzi u l-komplimenti ġaħat tajba, sinjura. Grazzi, Tom. Nikom Bye-bye. ukoll. Thank you. Bye. Issa jmissna l-Ela Xkembri. Ela Xkembri. Hello? Hello, Bonġu, sinjura. bonġu. L-għazda ta'kom għal Ela, please? St. Joseph Blat al-Bajda, please. St. Joseph Blata għal Ela. Grazzi ħafna l-komplimenta ġadat tajba. Thank you. Bye, good day. Ukoll. Okay. Larissa Garcia.
Hello, good morning. Hello, good morning. L-għazda ta'kom għalla rissa, please. St. John Antit, please. St. John Antit Gudja. Tajjeb, ħafna grazzi, l-komplimenta ġaħat tajba. Thank you. Bye, good day. Bye, bye. Ċekja ftit, ekku sewa. U issa għanna l-Eni Jean Mifsud Terbgoff. Tiddejqux tikkorreġuni, issa għandkom iċ-ċans illum li tgħidu li seħwa kif għandi nagħmel native pronunciation ta' ulidkom jew ta' kunjom. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, l-ewwel qed tikkorreġini kif suppost ngħid li semmu l-kunjom korrettament qabel tgħidli l-għażla. Annie Jean Mifsud Terbgoff. Terbgoff, okay, thank you very much. Now the choice of school, please. Thank you. St. Monica Gzira. St. Monica Gzira, thank you very much and have a nice day. Thank you, you too. Bye-bye. Bye-bye, thank you. Issa għanna l-Jade Xkembri. Jade Xkembri. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Yes, bonġu. L-għazla ta'kom għal-Jade, ek joġbok? St. Monica Gzira. St. Monica Gzira, tajjeb ħafna, grazzi u l-komplimenti ġara tajba, sinjura. Tanti uħor, thank you, bye-bye. Lilkom, bye-bye. U issa jmissna lil-Victoria De Bono. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, l-għazza ta'kom għal-Victoria jek joġbok. St. Monica Gzira. St. Monica Gzira għal-Victoria. Tajjeb ħafna, grazzi l-komplimenta ġaħat tajba. Santiħor, santiħor. Bye, thank you. U issa għanna l-Elisa Pirotta. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. L-għazla ta'kom għal-Elisa, please. St. Monica Gzira, please. St. Monica Gzira l-Elisa, tajjeb ħafna, grazzi u ġata tajba. Thank you. Bye-bye, thank Lilkom you. kolla, thank you. Bye. Bye. Hello.
Hello, bonjour. Bonġu, sinjura, lażdakom għal Petra, please. St. Joseph Paula, please. St. Joseph, Paula għal Petra. Grazzi ħafna u komplimenta ġadat tajba. Grazie. Bye, thank you, good day. U wara Petra għanna lil Lea Galdies. Hello. Hello, bonjour. Bonġu, lażdakom għal Lea, please. St. Joseph Slima, jek jogħġbok. St. Joseph Slima għal Lea. Grazzi ħafna u komplimenta ġadat tajba. Grazzi. Bye, thank Ila you. kor. U issanna lil Jade Zammit Cesare. Hello. Hello. Hello, bonġu, lażdakom għal Jade, please. Yes, Santa Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira. Grazzi ħafna, komplimenta ġadat tajba. Okay, thank you. Bye-bye, Thank you, thanks. thank you, bye-bye. Anna Minikino de Gabriele. Li teġa fil-fat qed tattendi ġo skola oħra minn tagħna, naraw jekk hux ħatażel skola oħra jew tagħmel no choice allura tibqa' fejn qiegħda. Hello. Hello, jina il-mami Ta' min? Hello, jina il-mami tanna Minikino. Tajjeb. Lazla ta' għal skola mela? Jina zilt il-St. John Antique. Ġifiri no choice għalt li biex nejdlek. Tajjeb ħafna sewa għaltek u sewa qed tagħmel tajd lilek lil ta' grazzi ħafna miftemi. Il-lum kombinazzjoni il-leġistrajta hemmhekk il-St. John Antique, okej? Sewa, kompetenza tajba sinjura. Tajjeb? Lilek ukoll, grazzi l-ġurnata tajba ħi. Lilkom, saħħit. Sew. Issa jmissna lil Ayla Mallija Ashibane. Again, in case I'm not articulating this correctly, please feel free to correct my pronunciation. Hello. Hello, bonjour. Hello, good morning. Your choice of school for Ayla, please. Mela, St. Dorothy Slima, please. St. Dorothy Slima. Grazie. St. Dorothy Slima, sewa jiva. All right. Grazie ħafna, signora, ta' kompetenza tajba. Thank you. Bye-bye, thank you. Slima fadlina 3 postijiet.
ma reġadu għala imkien iktar minn għednilkom sissa. Tajjeb, issa jmisna l-Valentina Borġ. Jekk għan ġat fuq il-linja, għajdu li ta' għandix la linja issa fil-fat. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Lazda ta'kom għal-Valentina? Lazda. St. Francis Birkirkara, jek joġbok. St. Francis Birkirkara għal-Valentina. Tajjeb, ħafna sinjura, komplimenti ġat tajba. Tantiħor li l-kom, grazzi. Bye-bye. Grazzi, bye. Wara Valentina għanna l-Everly Camilleri. Hello? Hello, bonġu. Bonġu, lazdakom għal-Everly, please. St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira, grazzi ħafna u l-komplimenti ġad tajba. Thank you. Bye, thank you. Urġajna għanna issa Valentina oħra ma bonniċi din id-darba. Hello? Hello. Hello, bonġu, sinjura, lazla ta'kom għal-Valentina, please. Bonġu. Bonġu. St. Monica Gżira. St. Monica Gżira għal-Valentina Bonnici. Grazzi ħafna, komplimenta ġaħat tajba. Thank you, good day. Bye, thank you. Issa jmisna l-Ella May Borġ. Hello? Hello. Bonġu, sinjura. Bonġu. Lazda ta'kom għal-Ella May, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta għal-Ella May. Grazzi ħafna, l-komplimenti ġaħat tajba. Thank you. Lilkom. Good day. Bye, Thanks. thank you. Issa jmisna l-Emily Gauci Basin. Hello? Hello. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu, lastakom għal-Emily, please. St. Monica Gżira. St. Monica Gżira għal-Emily. Grazzi ħafna, sinjura, komprend ġaħat tajba. Thank you. Bye, Bye-bye. lilkom, bye-bye. U issa għanna l-Emilia May Testa. Emilia May Testa. Hello?
Hi, no choice, jekk jogħġbok. No choice għal Emilia. Grazzi ħafna, kumplimenta ġaħat tajba. Grazzi. Bye bye, thank you, good day. Sanna lil Penelope Aġus. Hello. Hello. Hello, good morning. Hello. Hello, bonjour. Good morning. St. Joseph. Al Penelope. Bonjour. St. Joseph. Yes. Yes, St. Joseph Slima, please. St. Joseph Slima al Penelope. Tajjeb, ħafna grazzi u l-komplimenta ġaħat tajba. Thank you. Lilkom. Lilkom. Bye bye. U wara Penelope għanna lil Jade Xiperras. Jade Xiperras. Ma ġejt ħankunu ħanna n-numru 50 fil-fatt. Il-50 fin-numri, sewa il-ranking ikun għadu għax kanna t-tewmi. Il-ranking huwa 49. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonjour. Lazla ta'kom għal Jade, please. Iva, and St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira għal Jade. Grazzi ħafna u l-komplimenta ġraħat tajba. Grazzi ħafna lilkom ukoll. Thank you. Grazzi. Bonġu, bonġu. Bye bye. U issa nistennew xi ħadd tal Mia Borg Cosby. Hello. Hi, bonjour. Jina, doktor. Waqat il-linja. Waqat il-linja. Naraw jekk kienitx il-telefonata kella tidħol jew daħlix telefonata oħra biżbal. Qed nistennew xi ħadd ikellimna għal Mia Borg Cosby. Hello. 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 Smajt il-ringing tone imma qed taqa' l-linja kull darba. Nerġgħu nippruvaw? Hello? Hello? Issa qed idoq. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. L-asta tagħkom għal Mia Borg Cosby, please. St. Monica Gżira. St. Monica Gżira, grazzi ħafna, komplimenta ġara. Thank you ħafna, ilkom ukoll. Thank you, bye bye. U wara Mia għanna lil Nora Ingwanez. Il-persuna li qed iċċempli la qiegħda fuq il-linja, jekk jogħġbok żomm il-linja. The person you are trying. Kien kun nistgħu nħallu t-telefons disponibbli f'dan moment ta' dal-għodu ta' nifhem li l-ħajja tibqa' għaddejja kulħadd ikollu ħafna impenji. Però napprezzaw li tippruvaw tħallhom kemm jista' jkun liberi. Il-persuna li qed iċċempli la qiegħda fuq il-linja, jekk jogħġbok żomm il-linja. Nistennew li nkellmu xi ħadd tal Nora Ingwanez.
biex ikolkom idea bi wieħed u ieħor għax ħin inkunu ħanċemplulkom aħna nikkalkulaw isu minuta kull telefonata più o meno sewwax ivarja. Imma żommu dak f'moħħkom ħalli tikkalkulaw bi wieħed u ieħor għax Il-persuna li qed tiċċemplilha qiegħda fuq il-linja. Ba taqbdu minn ftit qabel u ftit wara kull min ċemplilkom hekk mhux aħna aqtawhom jieħdu paċenzja llum. Ej, nagħżaq xejn priorità lil dan l-eżerċizzju please. Sakemm ma jkunx affarijiet ta' saħħata, biex jibdew għaddejjin ħafna ħsibijiet meta ngħid kelma ma tibdew għaddu ħafna ħsibijiet oħra. Imma qed tifhmuni. Ħalli ngħinu xulxin please ta'. Hello. Hi, hello. Hello. Hi, hello. Hello, good morning. Il-mami ta' Nora, please. Hi, Bonju, Iwa. Bonġu, lazdakom għal Nora mela jekk jogħġbok. St. Francis Imsida, please. St. Francis Imsida għal Nora. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi l-kompliment ġad tajba. Same to you, thank you. Bye, thank you. U issa għanna Florence oħra, imma Florence Francis Camilleri. Ma nafx jekkux Briffa mbagħad fil-fatt Camilleri Briffa. Florence Francis Camilleri Briffa. Għax fuq ix-xit tiegħi ma joqgħodx il-kunjom kollu. Hello. Hello. Hello, good morning. Hi, good morning. Your choice of school for Florence, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Good day. Bye-bye. Bye. U issa jmissna lil Sofia May Spiteri West. Sofia May Spiteri West. U St. Francis Brickyr Kara fil-fatt b'dik l-għażla iktar kmieni ta' kienet qabel. Kienet għalqet għax post wieħed kellhom disponibbli fil-fatt tara. Issa qed nirrealizza skużani ma kontx qedtilkom. Tkunu attenti aktar milli nkun jiena żgur konvint. Għandna diversi oħrajn li għandhom post wieħed biss. Hello? Hello? Hi, good morning. Good morning. Lasdakom għal Sofia May, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta għal Sofia May. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Have a good day. Bye-bye. Thank you. Bye. U issa jmissna lil Anna Mikallef. Anna Mikallef. Tajjeb wis. Hello. Bonġu. Bonġu, sinjura. Bonġu. Lasdakom għal Elena, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta għal Ena. Grazzi ħafna, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi, l-ġurnata tajba. Lejk kol, bye-bye. Bye-bye. U issa rġa, għara kif jinsertaw, meta jidilkom ikun Ena oħra, wara Ena għanna Ena oħra, imma Karamatakskos, correct my pronunciation, feel free. Hello? Le, minix nisma ringing to, minix nisma fuċijiet. Issa. Hello? Hello, Bonġu. Bonġu, bonġu. Ikkorreġini kif suppost rajt kun jomkom mela, please. Iva, Karamatkos. Karamatkos, tajjeb. Mela lazda ta'kom għal Ena, please. St. John Antid, please. St. John Antid il-Gudja. Grazzi ħafna, sinjura, kompliment ġaħat tajba. Thank you very much. Good day. Bye, thank you. you. U issa jmissna lil
Emma Barbara. Hello? Hello, bonjour. Bonġu, sinjura, lażdakom għal-Emma. St. John Antilt Gudja, please. St. John Antilt Gudja għal-Emma. Tajjeb, ħafna sinjura, grazzi u l-komplimentu ġadat tajba. Lilkom ukoll, thank you. Grazzi. Bye. St. John Antilt, fil-fatt, għatfadalla 13 post, għatfadal postijiet. Li hemm li fadal ftit huma St. Dorothy's, hemm iktar mela, hemm St. Angela Lija li kull m'għandha ġiex postijiet, St. Angela Msejda ġiex postijiet, St. Dorothy's li ma 3 postijiet, diħla l-linja. Hello? Bonġu, pal-papa ta' Eliza. Sewwa, l-għażla tagħkom għal Eliza. St. John Antilt il-Budja. St. John Antilt il-Gudja, grazzi ħafna kumpentu ġadat tajba. Thank you. Bye. Good day, God bless. Thank you, bye bye. U issa jmissna lil-Eve Zerafa. Kontet ngħid St. Francis Msida post wieħed, St. Francis Santa Lucia post wieħed, qed naqbes fejn fadallhom diversi postijiet, bistu kol fejn ma ċfadal postijiet. U 8 postijiet hekk qed tajjeb St. Joseph Paula. L-oħra mhux ħażin. Hello? Hello, bonġu. Hello, bonġu, lażdakom għal Eve hekk jogħġbok. St. Joseph Sliema, please. St. Joseph Sliema għal Eve. Grazzi ħafna, komplimenta ġadat tajba. Tanti ieħor, bye-bye. Grazzi, bye. U issa għandna lil Lara Lija Karwana. Tajjeb ħafna, hello? Hi, bonġu. Bonġu, l-għazla ta'kom għall-Lara, please. L-għazla Sant Angela Lija. St. Angela Lija għall-Lara Lija Karwana. Tajjeb, sew, grazzi ġadat tajba. Lilek ukoll, grazzi, bye-bye. Grazzi ħafna. U issa għandna lil xi ħadd tal-Chanel Grek. Jew għandu jkollna xi ħadd tal-Chanel Grek. Nistennew tgħaddi l-linja. L-għażla tas-Sinjur ta' qabel fil-fatt St. Angela li hija issa kull ma fadlilha post wieħed sewwa. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. L-għażla ta'kom għal Chanel hekk jogħġbok? St. Joseph Blata l-Bajda, please. St. Joseph Blata għal Chanel, grazzi ħafna u l-kumpliment tal-ġurnata tajba. Thank you, good day. Bye. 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 U issa jmissna l-Katrina Marija Bonnici. Katrina Marija Bonnici. Hello, bonġu. Hello, bonġu. L-għażla ta'kom għal Katrina jekk jogħġbok.
Mela, St. Monica tal-Gżira, please. St. Monica tal-Gżira. Tajjeb ħafna, grazzi u l-komplimenti ġeħed tajba. Thank you, good day. Bye, thanks. Elise Barbara. Hello. Hello. Hello, good morning. Hello. Bonjour. Bonjour, lażbakom għal-Elisa kjoġbok. St. Monica Gżira. St. Monica Gżira għal-Elisa. Tajjeb, ħafna grazzi u l-komplimenti ġeħed tajba. Grazzi, ġurnata tajba li jgħu kol. Bye-bye, thank you. Bye-bye. U issa-għanna l-Pola Sant. Kif jidher li il-telefonat qed jibdew jitbedu xi ftit waħda mill-oħra ta' forsi nibda naħseb ftit biex naqsam magħkom ftit punti ta' riflessjoni ma rridx noqgħod nagħtilkom raskom. Ma nafx jekk għandix nistenna din it-telefonata nistennew din it-telefonata kif nagħmlu nibdew ma li jmiss naqsmu ftit ħsibijiet. Hello. Hello, bonjour. Bonjour, signora. Lażdakom għal-Pola, please. St. Angela Lija, please. St. Angela Lija. Grazzi ħafna u komplimenti ġeħed tajba. Grazzi tal-ħin ta'kom, tanti uħajlilkom. Grazzi, signor. Bye-bye. Bye-bye. Mela, sakemm tgħaddi t-telefonata issa għal-100 ellul, ħanibda bl-ewwel ħsieb illi jiġini frasi brabta mal-esperjenza edukattiva ta' wliedkom. Teġa, qed tibdew idduqqu intom teġa kellkom it-tfal qegħdin fil-kinder one probabbilment kellhom diversi minnkom li kienu qegħdin fiċ-child care ġif dak kollu ħanejt issa kien japplika l qabel ħajkompli japplika dejjem. Dieħla l-linja. Hello. Hello, bonjour. Bonjour, signora. Lażdakom għal-100 jekk jogħġbok. St. Monica Gżira. St. Monica Gżira għal-100. Tajjeb ħafna, sinjura, grazzi ħafna, kumprendi ġeħed tajba. Thank you, good day. Bye, thank you. Bye. Bye-bye. Tajjeb, ma l-ewwel manna nibdew naħseb nippruvaw nieħdu ħsieb nikkultivaw. Hija dik li nħobb nsejħilha jiena bħala il-bejta. Il-bejta illi fija u li jedna jkunu qegħdin jitrabbew u dejjem ifittxu l-wens fija. Hello. Hello, bonjour. Hello, bonjour, signora. Lażdakom għal-Levelli, please. St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira għal-Levelli Rose. Grazzi ħafna, signora, komplimenta ġaħat tajba. Thank you, good day. Grazzi. Tanti ħorlilek. Kon ħanikteb għax St. Monica tal-Gżira, kon ħanikteb dawarta. Mela, kont tinsemmi il-bejta. L-għonet
Il-bejta mhux importanti bis-sadu li importanti għalina il-kol. Kemm importanti li nieħdu ħsieb dak il-post fejn aħna kollha kemm aħna nsibu l-għaqda ta' bejnietna l-imħabba. Nifhem li ma' l-ebda kuntest tal-ebda familja li hu perfett, jekk jitħoġġat fuq il-linja jgħidu li hello, ta' tiddejqu xejn tinterrompuni. Isa dieħla fil-fatt, hello. Hi, good morning. Good morning. Lażdakom għal Holy Ann, please. Saint Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira għal Holy Ann. Grazzi ħafna, kompliment ġrat tajba. Grazzi. Bye bye, thank you. Ġifri bl-ebda mod minn qed ngħid li jew qed nappella jew qed nitkellem għal familji li jkunu perfetti, ma teżistix il-familja perfetta, ma jeżistu familji differenti, familji magħmulin minn persuna waħda bħala ġenitur, minn żewġ ġenituri li jistgħu jkunu miżewġin, jistgħu ma jkunix, nies tal-ġeneri differenti, nies li ma jkunux ta' ġeneri differenti, għandek forom differenti ħafna. U minix qed nitkellem fuq familja waħda, li qed titkellem fuq il-ħtieġa li dik il-bejta, dak il-post fejn ħana sejħulu d-dar, nieħdu ħsiebu. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. Lażdakom għal-Valentina, Bonġu, bonġu. Mela, Saint Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġad tajba. Grazzi. Bye bye, thank you. Tantiħor, tantiħor. Bye, thank you. Bye, bye. Nafu tajjeb kif aħna malli konna ftit ta' tfixkil u l-ħajja toffri tfixkil. Nitħawdu nitkerfxu, ma nkunux moħna hemmhekk. Nistgħu biss nimmaġinaw forsi hawn minna li jiftakar għalkemm jibda jidwieq xi ftit ukoll kif konna nħossuna meta nkunu tfal. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. Lażdakom għal Chloe Vella, please. Santa Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira għal Chloe Vella. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi li komplimenti ġad tajba. Tajjeb, u jmissna wara lil Jasmin Xalabi. It-tfal għandhom bżonn ferm iktar l-istabbiltà, is-serħan tal-moħħ, għandna bżonnu aħna wkoll imma tfal ħafna iktar. Aħna b'xi mod nibdew nitalmu mbagħad nirregolaw irwieħna u anke meta Hello. Hello, bonġu sinjura. Jew sinjur, ma smajx tajjeb. Għal Saint Monica Gżira, please. Mela, għal Jasmin qed ngħidu Saint Monica Gżira sewwa? Yes, please. Tajjeb ħafna, grazzi u l-kompliment ta' ġurnata tajba. Bye. Bye bye, thank you. Wara jmissna lill-Emilja Falzon. Talek il-parir tiegħi u kemm jista' jkun meta jinqala t-taħbit. Mhux ejja nostru kollox minn uliedna, ġifieri naħbu kollox minn uliedna, imma li l-uliedna ngħinuhom mhux ikun għaddej. U fejn m'hemmx għalfejn ikunu involuti to all extents, nipproteġuhom ftit, ngħinuhom. U naraw li kemm jista' jkun ma ndaħlux li nafusna f'komplikazzjonijiet żejda kultant. Hello. Hello. Bonġu sinjura. Hello, bonġu. L-għażla tagħkom għall-Emilja, please. No choice, please. No choice għall-Emilja. Grazzi ħafna u l-komplimenta ġad tajba, sinjura. Thank you. Bye, thank you lilkom. Bye bye. U wara Emilja għandna Emilja oħra, Giorgia Falzon issa, Marelli. Isem kun jom ukoll. L-istess imma għandha second name differenti. L-eżatt, nistennew ta' dit-telefonata ta' xirit ngħid jiena. Il-ħajja toffri sfidi u mhux aħna nistidnuhom diversi minnhom partikolarment meta tkun affarijiet ta' saħħa, imma mhux biss. Ġieli inqalawx, inkwiet li ma nkunux stidinni ħana bil-fors bidejna, assolutament. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, sinjura, l-għażla tagħkom għall-Emilja Giorgia Falzon, please. Saint Francis Santa Lucia, please. Saint Francis Santa Lucia, grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Thank you, ġurnata tajba. Bye bye, thanks. U jidir li ħan iċċekkja ftit ekku fil-fatt Saint Francis Santa Lucia kull ma kien hemm dak il-post u ttieħed minn din il-familja għalhekk anke Saint Francis Santa Lucia m'għandix aktar disponibilità ta' postijiet. Però biex inkomplu tajjeb illi nirriflettu nammettu li diversi mbagħad mid-diffikultajiet illi nkunu qegħdin
ngħaddu minnhom xi drabi nkunu ikkumplikajnihom xi ftit iktar aħna wkoll. Hello? Hello, bonjour. Bonġu, Sinjura, l-għażla tagħkom għall-kora, please. Mela, Saint Monica Mosta, please. Saint Monica Mosta għall-kora Camilleri. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġaret tajba. Thank you, good day. Grazzi, Thank grazzi. you. Il-kollegi nnutaw li qed fil-fatt imbagħad biex nara mill-bot u qed jibgħatu li ritratti wkoll tara kemm jieħdu sibi, grazzi ta'. Grazzi Dilin. Issa jmissna lil Lana Vella. Hello. Bonjour. Bonġu, Sinjura, l-għażla tagħkom għall-Lana, please. Saint Monica Gżira. Saint Monica Gżira għall-Lana. Tajjeb ħafna, grazzi l-komplimenta ġaret tajba. Thank you, good day, bye. Thank you, bye-bye. Dilek ukoll, bye bye. Thank you. Talek minn ma noqgħod nidħol f'wisq dettalji. Nippruvaw ħajjitna inżommuha eċitanti, sabiħa, mimlija, imma nieqsa minn komplikazzjonijiet żejda. Naraw li l-għażliet li nkunu qegħdin nagħmlu kemm jista' jkun ituna l-paċi, s-serħan tal-moħħ illi jżomm il-bejta tagħna kemm jista' jkun sana, stabbli, illi tilqa' fiha l-uliedna biex fiha jikbru sew. Hello? Hello. Bonġu, Sinjura, l-għażla tagħkom għall-Ela, please. Bonġu. Bonġu. St. Joseph Blata l-Bajda. St. Joseph Blata. Grazzi ħafna, komplimenti ġaret tajba. Thank you, bye bye. Bye, thank you. U wara Ela jmissna lil Jade De Bono Caruana. Ġifiri l-ewwel qabel kollox qed nitkellem fuq relazzjonijiet, nara ħsieb ir-relazzjonijiet, nikkultivaw minn relazzjonijiet, naf li ngħixu ħajja illum nippruvaw kemm jista' jkun intejbu il-qagħda anke familjari tagħna u jiena bl-ebda mod ma rrid noqgħod nagħti l-impressjoni li ma jogħġbunix anke jien il-kumditajiet tal-ħajja tal-lum anke lili jogħġbu u tajjeb li nitħabtu biex ħajtna dejjem tkun aħjar. Imma tajjeb li ma neżaġerawx, nżommu prijoritajiet tagħna tajbin. Hello? Hello, bonġu. Bonġu, Sinjura, l-għażla tagħkom għal Jade, please. Saint Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira għal Jade. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġaret tajba. Thank you. Bye, Thank you, bye bye. U issa jmissna lil Adel Merċieqa. Tajjeb naraw li nżommu bilanċira. Hello? Hello, bonjour. Hello, good morning. L-għażla tagħkom għal Adel, please. Saint Angela Zabbar. Saint Angela Zabbar għal Adel. Grazzi ħafna, komplimenta ġaret tajba. Thank you, good day. Bye-bye, thank you. U jmissna lil Pearl Grek Sejkel. Saint Angela Zabbar għatfadalla postijiet ukoll. Naħseb punti ieħor li tajjeb nenfasizzaw huwa kif insemmu relazzjonijiet id-dar nieħdu ħsiebhom tajjeb li nikkultivaw ukoll relazzjoni mal-iskola. Ejja nżommu qudiem għajnejna li numru minnha. Hello? Hello? Hello, bonġu. Hello, bonġu, Sinjura, l-għażla tagħkom għal Pearl, please. Bonġu. Saint Dorothy Slima, please. Saint Dorothy Slima għal Pearl. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġaret tajba. Thank you, tantiħor, bye bye. Lilkom, bye, thank you. Numru minna qed jagħmlu għażliet ta' skola illi ħatwassal ir-relazzjoni li ħatkun ittawwal numru ta' snin. Hemm ta' min ħatkun għal primarja, hemm ta' min ħatkun primarja u sekondarja. Hemm ftit illi ħadd jagħmlu għażla li ħatkun biss għal sentejn imma xorta jew sena fil-każ tagħkom għax kinder two. U St. Angela, per eżempju, wara kinder tu dimxu skola oħra. Però xorta għandek esperjenza li ħattawwal ammont ta' żmien. Kemm importanti li naraw li nikkultivaw ir-relazzjoni tagħna ma' tmexxija tal-iskola, mal-allima, mal-edukaturi kollha li qed jikkontribwixxu fil-ħajja ta' wliedna. Kif nagħmluh dan? L-ewwel billi nofru nafusna disponibbli biex meta jkun hemm opportunità li niltaqgħu, li nitkellmu, li nagħmlu konoxxenza ta' xulxin naħtfuha. Again, nifhem li kollha kemm aħna impenjati u x-xogħol mhux dejjem jippermetti, però importanti ħafna li meta jkun hemm laqgħat ta' ċertu
kalibru mbagħad naraw li nkunu disponibbli. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. L-għażla tagħkom għal Tajla, please. St. Joseph Paula. St. Joseph Paula għal Tajla. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Thank you. Lilkom, bye-bye. Wara Tajla għandna lil Eli Mikallef. Ta' issa wara fil-fatt di reġistrazzjoni tal-lum. Intkom tirċievu komunikazzjoni minnaħa tagħna, tkun l-aħħar komunikazzjoni tkun tirċievu minn għandna li fejn jkollkom il-link biex hemmhekk imbagħad tikkonfermaw l-għażla anke billi tħallsu xi ħaġa għal-reġistrazzjoni tiddeċidek biex tibqa' fuq waiting list jew le. Minn hemm tirċievu mingħand l-iskola. Hello. Bonġu. Bonġu sinjura, l-għażla tagħkom għal Eli jekk jogħġbok. St. Monica Mosta jekk jogħġbok. St. Monica Mosta għal Eli. Grazzi ħafna l-kumpliment tal-ġurnata tajba. Tantiħor, thank you. Grazzi lilkom, bye. U normalment f'din l-ewwel komunikazzjoni, ħafna drabi apparti li jifirħulkom biex nafina li jilqawkom fil-familja ta' dik l-iskola rispettiva, jgħidulkom ukoll affarijiet li forsi hemm bżonn tixtru, uniformijiet, kodba u affarijiet hekk. Imma x'aktar xi jistidukom għall-laqgħa wkoll. Hello. Hello. Hello, bonġu. Bonġu. Bonġu sinjura, l-għażlakom għall-lejha, please. St. Monica Gżira. St. Monica Gżira għall-lejha. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Thank you, good Bye, day. thank you, good day. Bye-bye. Jew jarfukom blaqa li tkun ħassir iktar il-qoddim. Kemm importanti dik l-ewwel laqa dak li jkun jattendija. Numru minnhom jagħmluha wara ħin tax-xogħol, naf li xi wħud jagħmluha anke fil-ħinijiet tax-xogħol. Il-lejf għalhekk jeżisti wkoll, tgħid li l-lejf jien biex insifer. Iwa, ħudu biex issifer ukoll, imma meta jkun hemm mument fejn tajjeb illi tieħu l-lejf biex tiltaqa' mal-iskola m'għandniex għalfejn narawha daqshekk bi kbira illi kemm jista' jkun nagħmlu nafusna disponibbli. Qalu liedna nara ma tkunx biss qiegħed tikkultiva relazzjoni mal-iskola, imma tkun qed tgħaddi messaġġ importanti lil bintek f'dal-każ illi hi tiġi l-ewwel qabel kollox, tiġi qabel ix-xogħol u tiġi qabel affarijiet oħrajn. Għalhekk importanti li nagħmlu dawn it-tip ta' għażliet li jidhru żgħar imma li jagħmlu impatt kbir fil-ħajja ta' dawk ta' madwarna. Nistennew tgħaddi l-linja għal Kate Jones. Kate Jones. Hello. Hello, good morning. Good morning. Your choice of school for Kate, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Good day. Bye-bye. Thank you. Tajjeb, wis. U wara Kate għandna lil Amelia Spiteri. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. Hello. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Amelia, please. St. Francis Imsida. St. Francis Imsida. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi u l-komplimenta ġurnata tajba. Grazzi. Bye-bye, thank you. Thank you. Wara Amelia għandna lil Ella Galia. Qed jafżawni fil-fatt li St. Francis Imsida b'din l-għażla għalqet ukoll, grazzi ħafna. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura, l-għażla tagħkom għal Ella, please. Yes, St. Monica Mosta jekk jogħġbok. St. Monica Mosta għal Ella. Grazzi ħafna l-komplimenta ġurnata tajba. Grazzi, dilek ukoll. Thank you, bye-bye. Bye-bye, thank you. U issa jmissna tewmin għandna lil Luisa u Kate Gravino. Il-tnejn li huma fil-fatt qegħdin jattendu ġewwa skola ħajaraw jekk hux se jkunu qegħdin iżommu dik l-istess skola allura jgħidulna no choice jew jagħmlu għażla ta' skola differenti. Stennew tgħaddi l-linja. Ekku dieħla. Hello. Hi, bonġu. Bonġu sinjura, l-għażla tagħkom għal Luisa u Kate. No choice, għax naħdem ġo ċej skuru ġejjin jgħaj.
Okay, tajjeb ħafna, grazzi, no choice. Thank you very much. Have a good day. Bye-bye, thank you. Bye-bye. Thank you. Tajjeb, wisq. U issa jmissna lil Faith Vella. Hello? Hello? Bonġu. Bonġu, signora. Lasa ta'kom għal Faith, please. Saint Monica Mosta. Saint Monica Mosta. Grazzi ħafna u l-komplementa ġodda tajba. Bye-bye, thank you. Grazzi ħafna, thank you. Good day, bye-bye. Bye-bye. U jmissna lil Julia Rose Gimeno. Inkompli fej ħallejt l-ewwel ta' sekemm tidħol it-telefonata daw ir-relazzjonijiet li nkunu qegħdin nibnu mal-iskola. Importanti mhux biss intrinsikament. Hello? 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 Hello, bonġu, sinjura. Hi. Bonġu. Lazza ta'kom għal Julia, please. Mela, St. Joseph Slima, please. St. Joseph Slima għal Julia Rose. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Grazzi. Ġurnata tajba, grazzi. Bye. Imma importanti wkoll għal prattiċità ta' meta mbagħad jinqala xi top. Dina nixtieq illi jkollkom esperjenza li dejjem tkun waħda pożittiva, imma l-esperjenza tal-limni li f'xi mument xi forma ta' nuqqas taqbil jew xi diffikultà xi jintob x'imkien ħajinqala. U ir-relazzjonijiet ikunu ttestjati mhux meta l-affarijiet għaddejjin wartu żgħar kif ngħidu aħna, imma meta niltaqgħu ma' xi xewka. Hemmhekk illi rridu nittestjaw ir-relazzjonijiet tagħna u hemmhekk tiġi utli ħafna u prattika ħafna il-fatt li aħna nkunu bnejna relazzjoni tajba sana ma' tmexxija tal-iskola. Għax hekk ikun hemm teġa' fiduċja reċiproka li tkun inbniet u għalkemm tkun qed tiġi ta' xi ftit testi imħabba ta' nuqqas taqbil jew diffikultà li tkun inqalat, ikun aktar faċli illi jinstab soluzzjonijiet li jkunu taqbil għat-tnejn il-ġiex partijiet li jkunu. Ta' ġifieri nirrakkomanda ħafna li ninvestu ftit m'hemmx għalfejn affarijiet kbar imma li nkunu preżenti. Tislima, bonġu, rispett bażiku ta' meta nitkellmu ma' xulxin. Li nippruvaw nagħmlu dan kollu, jien qed nitkellem magħkom hekk, ovvjament irid ikun qed jiġi anke min-naħa tal-iskola dan it-tip ta' approach li dejjem nirrakkomandaw ħafna drabi jekk ikun għalkemm nifhem li mhix dejjem sew, nuqqasijiet jinqalgħu minn kull imkien. Imma investu dak il-ftit biex taraw li jkollkom daw ir-relazzjonijiet sani mal-iskola, importanti ħafna ta'. U anke jkollkom xi tgergru kemm hu possibbli tgergrux quddiem it-tfal, ħalli tgergru bejnietkom dana rridu nesprimu ruħna. Imma tejn jekk ċertu tgergir ma jsirx quddiem it-tfal għax imbagħad it-tfal għadha jdu jmorru l-iskola u dik ħadd fixkel xi ftit mir-relazzjoni li huma jkollhom hemmhekk. Hello? Hello, bonġu. Hello, bonġu, sinjura. Uppu għatilna l-linja naħseb. Iva, waqat il-linja għal Catherine Paċ. Jew Catherine. Issa jgħid li inti sinjura korreġini. Nistenna terġa' tgħaddi l-linja ta'. Hello? Hello? Donnu illi għadna ma qbadniex mas-sinjura. Ħudu paċenzja kemm jista' jkun taċċemplunniex fuq il-numri tal-mobiles li nkunu qegħdin nużaw aħna bħalissa. Bħalissa ma nkunux nistgħu nieħdu telefonati fuqhom. U fil-fatt qatt ma nieħdu telefonati fuqhom ta' dak it-telefoni jintużaw biss biex inċemplu aħna minn fuqhom telefonati minn għandkom nieħdu fuq il-linji fissi.
illi għandna fl-uffiċċju u mhux bħal dal-għodu x'kulħadd impenjat f'din is-sessjoni. Hello? Hello? Donnu qegħdin bagħdu biex naqbdu l-familja ta' Catherine jew Catherine Paċ. Tiddiskuti xi ftit. Napprezza li tkunu daqsxejn aktar ċarajtu l-idejat tagħkom ta'. Hello? Issa waqgħet il-linja. Għal-linja. Nistgħu nippruvaw naraw inċemplu li xaħna jekk fil-każ naraw jirnexxi nix inċemplu minn hawnhekk. Hello. Hello, good morning. Hi, sorry, tajt bizbal, sakin se taddini. Okay, fehmna. Ikkoreġini, Catherine or Catherine? Catherine Paċ. Catherine, tajjeb ħafna. Mela, l-għażla tagħkom għal Catherine, please. St. Joseph School Blatal Bajda għadna, xek. Intom tafu, mux jiena. Kemm tikkonfermali. Well, to be honest, I want her to go to St. Aloysius, and there are no favorites. Ila li għal. Dak l-ewwel li għal, St. Aloysius, it's popular, St. Aloysius. L-iskejjel kollha fihom it-tajjeb u l-inqas tajjeb tagħhom nassigurakom ta' St. Joseph Blata għal Catherine Paċ, okay? Irrid nagħmel xi ħaġa oħra issa. Xejn, kemm tgħid l-ġota tajba u ngħidilek tant ieħor lilek u tkompli ġurnata tiegħek. Iġbir li ċevu xi ħaġa d-dar. Tirċievu email minn għandna mbagħad tal li fuq jkun hemm link li tgħaddu fuq u tagħmlu the last payment for registration and it's done. Okay? Grazzi ħafna ġurnata tajba. Thank you. Bye, good day. Ciao, bye. Tajjeb ħafna. Jekk li spjegatejn anka lilkom ta' biex laqas tkunu tafu wkoll x'inhu mal-passi li jmiss. Issa għandna lil xi ħadd għal Ruby Manġon. Bonġu, sinjura. L-għażla tagħkom għal Ruby, please. Mela, għal Ruby St. John Antide Gudja, please. St. John Antide Gudja. Grazzi ħafna, sinjura. Komplimenta ġaħat tajba. Grazzi kulħadd. Lilek ukoll, grazzi. Bye. Tajjeb. Qed insiru popolari, qed jgħidu li anke minn New Zealand qed jarawna u qed jisimgħuni bħalissa nsellmilhom ta' xi familjari li qegħdin imsifrin u jikkonnettjaw m'għandhomx jagħmlu. Dak il-ħin qegħdin 10 sigħat il-qudiem. Illi waslu bħalissa. Enjoy it. Hello. Nistennew tgħaddi. Hello, good morning. Bonġu, sinjura. L-għażla għal Tiffany. St. Monica Mosta. St. Monica Mosta għal Tiffany. Tajjeb ħafna, sinjura. Grazzi u komplimenti ġaħat tajba. Tant ieħor. Bye, thank you, good day. Issa jmisna lil Chloe Kurmi. Diħla l-linja. Hello. Yes. Bonġu, sinjura. L-għażla għal Chloe, please. Ġejt, sorry, għax mhux qed nisma' sew. Tinkwetax. L-għażla tagħkom ta' skola għal Chloe. St. Monica Mosta. St. Monica Mosta, tajjeb ħafna l-komplimenta ġaħat tajba, sinjura.
Tanti ħorlilkom, thank you, bye-bye. Dilek, bye-bye. U St. Monica Mosta għandna postijiet disponibbli nizlu għal 6 matem. Qed nara ftit jekk innix imkien ieħor. Le, minn xi nafżajtkom law le. L-iskejjel l-oħrajn għadhom disponibbli dawk li għalqu kienu ġa konna semmejnihom sew għandkom St. Aloysius, St. Angela Lija, St. Dorothy Ħażebbuġ, St. Francis Birkirkara, St. Francis Imsita, St. Francis Santa Lucia, kollha magħluqin m'għandhomx aktar postijiet disponibbli, però għad hemm fl-iskejjel l-oħrajn kollha għandkom għażla pjuttost wiesa'. Nifhem ta' dak li jkun ikollu ċertu xewqat bħal dak is-Sinjur St. Aloysius u jkun hemm anke rabtiet emottivi ta' f'dawn l-għażliet. Jiġifieri jiena wkoll kont nattendi skola partikolari ta' Knisja mhux ħanqod insemmi x'inkella nesprimi l-biases tiegħi wkoll u bla ma trid qalbek tkun marbuta wkoll ċertu affezzjoni lejn fejn tkun tattendi inti tkun tixtieq li wliedek ikunu hemmhekk ta' ma jfissirx li l-iskejjel oħrajn ma jagħtux servizz tajjeb. Kulħadd jipprova jagħmel l-almu tiegħu. Bħalma ġieli ngħid anke setturi oħrajn mhux biss tas-settur tagħna ta' Knisja ma anke setturi tal-Istat u settur tal-iskejjel indipendenti. Mill-esperjenza tiegħi kulħadd qed jipprova jagħmel l-almu tiegħu. Ħadd mhu perfett imma kulħadd qed jirsisti. Nistennew qed tgħaddi l-linja għal Ella May Samud Grek. Ella May Samud Grek. Sakemm tgħaddi l-linja ta' naqleb fuq punt ieħor illi nħobb naqsam ma' kulħadd ukoll dwar kif inqattaw il-ġranet tagħna. Naf illi llum. Hello, bonġu, Sinjura. Hello, bonġu. Mela, hemm St. Dorothy, hemm ta' Sliema. St. Dorothy Sliema għal Ella May. Qed ngħid tajjeb? Iva Samud Grek, ekku. Grazzi ħafna St. Dorothy Sliema għal Ella May. Grazzi ħafna ġurnata tajba, Sinjura. Bye-bye, thank you. U wara jmissna lil Lucia Portelli. Illum iktar minn qatt qabel għandna awareness, għarfien, illi nixtiequ kemm jista' jkun lil uliedna nofrulhom esperjenza edukattiva holistika. Allura nippruvaw kemm jista' jkun nesponuhom għal kemm hu possibbli esperjenzi differenti. Għandna xatt fuq il-linja? Le għadha ma Bonġu. Bonġu, Iva, bonġu. Għal Lucia Portelli, u x'hekk? Iva. L-għażla tagħkom? No choice. No choice. Ħażommu l-iskola li għandkom. Eżattament, Iva. U x'hekk? Tajjeb ħafna. Iva. Grazzi, il-komplimenta ġara tajba, no choice. Thank you. Bye. Lilkom ukoll, grazzi. Bye, thank you. U wara Lucia għandna lil Mia Ellul Sullivan. U ħaġa tajba illi nitħabtu kemm jista' jkun biex il-uliedna indewquhom diversi esperjenzi. Imma importanti li meta nagħmlu dan insommu bilanċ. Kelma li nħobb nużajjin ta' spiss għax eħfef tgħidha milli tgħixha. Jiena magħkom. Diħla l-linja u nkomplu wara l-għażla għal-Mija. Hello. Hello. Hello, good morning. Hi. Bonjour, good morning. Bonjour. L-għażlakom għal-Mija, please. St. Dorothy Sliema. St. Dorothy Sliema għal-Mija. Tajjeb ħafna, Sinjura. Grazzi l-komplimenta ġara tajba. Thank you, grazzi lilek ukoll. Bye-bye, thanks. U imisna lil Ivy Rose Grek. Meta qed ngħidu noffru esperjenza edukattiva holistika, ejja nibqgħu nfakru lil nfusna illi l-ewwel edukaturi. Hello. Hello. Hello, bonġu, Sinjura. Hello, bonġu. L-għażla tagħkom għal Ivy Rose, please. St. Joseph Sliema, please. St. Joseph Sliema għal Ivy Rose. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġara tajba. Thank you. Bye-bye, thank you. Same to you, bye, thank you. Qabel fil-fatt din it-telefonata ekku nirringrazzja wkoll lill-kollegi li qed jafżawni li qalqet ukoll St. Dorothy Sliema bl-għażla li saret qabel din is-sinjura fil-fatt. Tajjeb qalqet skola oħra.
L-ewwel edukaturi huwa aħna bħala ġenituri, l-ewwel u dawk li nibqgħu tul ħajjet u liedna. Għal-grazzja Alla dawk fostna illi għadna nistgħu ngawdu ġenituri tagħna, nafu li l-edukaturi tagħna wkoll huma ommijietna u missirietna li nibqgħu inħarsu lejhom dejjem f'dak l-irwol irrispettivament mill-età li aħna jkollna jew li huma jkollhom. Mela biex aħna. Hello, good morning. Hi, good morning. Good morning. Your choice of school for Julia, please. St. Joseph Paula, please. St. Joseph Paula, tajjeb ħafna, grazzi ġodda tajba. Grazzi, tanti ħajlilkom, grazzi, bye. U wara jmissna Zoe Zara. Quality time importanti. Imma quality does not replace all of the quantity biex noqogħdu attenti. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu, għal-Zoe Zara, St. Monica Gżira. St. Monica Gżira għal-Zoe, tajjeb ħafna sinjura, grazzi, komplimenti ġad tajba. Dilek ukoll. Bye, thank you. Għalhekk importanti li meta nkunu qegħdin nippjanaw u nfasslu kif ħanqattaw il-ġimgħat tagħna, il-ġranet tagħna u għal-uliedna. Fil-waqt li naraw li nesponuhom, min ikun jixtieq gymnastics, ballet, some arts, music, anything. Kollha affarijiet sbieħ. Katekizmu, irridu jsib postu wkoll. L-esperjenzi kollha li għandna ndewqu. M'għandniex nimlew iż-żejjed il-ġranet. Ejja nagħtu ftit nifs, ftit spazju. Illi jkun hemm ċans għal daqsxejn free play li fih ikun hemm ħafna tagħlim li jkun qed isir. U tu li jkun hemm ċans anka għall-familja li titħallat li ssib il-xulxin. Dak il-ħin huwa mument importanti ta' bonding li jrid jibqa' għaddej tul ħajjet it-tfal, partikolarment imma ta' jkun għadhom feta tenera, u anka li naraw li ikun hemm kuntatt with our extended family. Kemm ħaġa sabiħa li mmorru naraw in-nanniet, naraw it-tzijiet, li jkun hemm dan il-kultivar ta' relazzjonijiet bejnietna. Huwa kollu parti mill-formazzjoni holistika edukattiva ta' uliedna. Barra minn hekk tajjeb li nżommu quddiem għajnejna, it-tfal għadhom żgħar hawnhekk. U għalissa xi xogħol. Hello, good morning, sinjura. Hi, bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għalena, please? Għalleja, uxek. No, suppost issa dit il-linja għal Ana Zammit. Mhux Leja Balani, inti ta' Leja Balani? Iva, jina ta' Leja Balani. Mela, skużani, inkellmek minn ftit ieħor. We have to drop your call at this point, please. We'll call you back, ta? Okay. Thank you very much. Nitlob lil kollegi biex jadduni ma' Ana Zammit, please, qabel Leja Balani. Għaddit ta' Leja qabel ta' Ana, jekk hemm xi diffikultà dwar Ana fżawni ftit, please, ħalli nkun nista' ninforma lil min qed isegwina. Hello? Iva donnu qed tidħol il-linja. Hello? Hello, bonġu sinjura. Bonġu. Għal Ana Zammit, qed ngħid tajjeb? Iva. Tajjeb, l-għażla St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira għal Ana Zammit. Grazzi ħafna l-komplimenta ġaħat tajba. Dilek ukoll, grazzi. Thank you. Issa nirġgħu naqbdu ftit mal-mami ta' Leja. U niskużaw ruħna li kellna naqtaw l-amma rridna nimxu mal-ordni li kellna qudiemna u xekk. Hello? Hello again. Hi. Mela, issa jmistilkom bonġu miġdid, sinjura. L-għażla tagħkom għal Leja, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta for Leja Balani. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Bye-bye, thank you. Wara Leja jmissna lil Brooke Courtney Chantar. Mela kont qed ngħid it-tfal għadhom żgħar. U għalissa xogħol għad-dar ma jkunx hemm wisq. Ikun hemm xi ħaġa importanti illi jidraw it-tfal
illi xi xogħol id-dar ikun irid isir għax jekk nidraw minn issa nkella ma nagħmlu xejn u lobbis jew divertiment biss u affarijiet hekk, dak is-sens ta' commitment u anke konsolidar ta' dak li nkunu għamilna l-iskola diffiċli jseħħ. Naf li għaddejja diskussjoni sħiħa u wiesa fuq ix-xogħol tad-dar. Jiddispjaċini, l-esperjenza qed noqrob 30 sena fil-qasam edukattiv dejjem għalmetni illi ma jistax ikun hemm żvilupp sħiħ kemm nixtiequh jekk ma jkunx hemm consolidation mid-dar. L-eżaġerazzjonijiet kollha ħsiena m'iniex favorevoli għal xogħol tad-dar li jaqqas iħalli nnifs it-tfal jilagħbu jieħdu pjaċir ma' familja tagħhom ikomplu ma' attivitajiet oħrajn. M'iniex qiegħed nirrakkomanda hekk. Imma lanqas ma rrid nagħti l-impressjoni li t-tfal jistgħu wara l-iskola jiġu jalqu l-basket u qisu ma kien xejn l-iskola mbagħad l-għada nkomplu fuq l-affarijiet tal-iskola. Le, jekk nixtiequ li jkun hemm vera tisħiħ ta' dak li t-tfal ikunu qegħdin jitgħallmu, it-tfal iridu jkomplu jagħmlu xi xogħol id-dar tagħhom ukoll. Mhux f'din l-età, ovvjament. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu, għal-Brook Courtney Chantal. Yes, l-għażla ta' skola min-naħa tagħkom. Teresa Nuzzo jekk jogħġbok. Teresa Nuzzo għal-Brook Courtney Chantal. Tajjeb ħafna, sinjura, kumpendra tajba. Lek ukoll God bless you all. Grazzi, thank you ħafna. Bye-bye. Mela, issa jmissna lil Likari. Likari. Ok, nista' nkompli mela daqsxejn biex norbot il-ħsieb sewwa li kont qed ngħid. Skużawni, taċi, nkun qed nirċievi xi messaġġi biex naraw l-affarijiet mexjin sewwa. Tajjeb, mela, at this point mhux se jkollhom ħafna affarijiet xi jagħmlu, ma iktar ma ħajgħaddi dan ix-xogħol se jkun qiegħed jiżdied. Mill-età ta' primarja wieħed jistenna li jkollhom xi ftit ta' xogħol xi jkunu qegħdin jagħmlu, fejn tgħidilha sekondarja mbagħad inevitabbilment ix-xogħol ħajkun qiegħed jiżdied. Importanti li għalhekk anke commitments li t-tfal ikunu qegħdin nibdew ndaħluhom fihom ħajgħażlu huma wkoll imma f'dan l-istadju aħna nkunu qed nagħżlu għalihom le, nistaqsuhom nitkellmuha magħhom imma ħafna drabi jkun hemm xi ftit tas-seba' tal-ġenituri li jkun qiegħed jimpatta fl-għażla tal-mod ta' kif jitqassam il-ħin tat-tfal, jaħalli spazju biex meta mbagħad jibda dieħel ukoll dan it-tip ta' xogħol ikun jista' jsir jew naraw that we reorganize a bit ourselves illi nħallu daqsxejn ħin għal kollox. Għalhekk il-kelma li qed fil-bidu, bilanċ. L-eżaġerazzjonijiet m'għandniex nagħmluhom f'xejn. Meta qed ngħid hekk irid nagħmel ftit caveats, nifhem illi min mbagħad jidħol f'ċertu dixxilpina għal serjetà kbira, sportivi, mużika, illi jkunu jridu jilħqu livelli ta' eċċellenza, dak ħajjitlob imbagħad sagrifiċċji mhux żgħar. Naf bi studenti illi filgħodu qumu kmieni imorru jomu għax jitrejnjaw għall-hawn pereżempju, imbagħad imorru l-iskola, wara l-iskola ikollhom xi session ta' training oħra u mbagħad ikomplu x-xogħol tagħhom. Tfal impenjati u normalment min ikun impenjat ħafna jirnexxielu jlaħħaq ma' kollox, jirnexxielu jlaħħaq mal-isport, jirnexxielu jlaħħaq mal-iskola, mal-familja. Min ikun impenjatu jkollu għan ċar f'moħħu jirnexxielu. U dawn ma fajt li jitrawmu fit-tfal bil-mod il-mod sewwa, ġifieri jiena nifhem meta qed nitkellem fuq eżaġerazzjonijiet mhux qed nitkellem għal min ikun qiegħed iddieħlu dixxilpina b'serjetà dik hekk titlob imbagħad. Illi qed ngħid ħallu spazju għal bilanċ u firxa ta' esperjenzi kemm jista' jkun wiesa.
inkluż il-ħin magħkom bħala ġenituri, li importanti ferm. Issa għandna lil L Likari. L Likari. Hello. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Bonjour. Bonjour. L-għażla tagħkom għal L, please. Sorry? Your choice of school for L, please. No choice. No choice for L. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Bye-bye. Bye, thanks. Nu issa jmissna lil Nina Gallia Polidano. Nina Gallia Polidano. Hello? Hello, good morning. Hello, bonjour. Bonjour, l-għazla ta'kom għal Nina, please. Saint Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira għal Nina. Tajjeb ħafna, grazzi u l-komplimenta ġata tajba. Grazzi, good day. Grazzi. Tanti lilkom, bye-bye. Saint Monica Gżira għandna 8 postijiet għadhom disponibbli wara dik l-għażla. Għatantkom diversi tajja, għatantkom diversi skejjel tajbin minn font fejn tistgħu tażlu. M'għandniex għalfejn insibu daqshekk diffiċli ta' barra minn hawn. Mela, hello. Hello. Hello, good morning. Bonjour. Bonjour, l-għażlakom għal Julia, please. No choice for Julia. No choice for Julia, you're retaining the other school. Yes. Tajjeb, thank you very much, have a good day. Thank you very much, good day. Bye, thank you. Tajjeb, issa qed nistennew xi ħadd tal-Eljana Farrugia. Eljana Farrugia. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Eljana, please. Saint Monica Gżira, please. Saint Monica Gżira għal Eljana. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Thank you ħafna. Good day, lilkom ukoll. Bye. Issa qed nistennew xi ħadd tal-Mija Zammit. Hello, bonġu, Bonġu, sinjura. Bonġu, l-għażlakom għal-Mija. No choice għal-Mija, please. No choice għal-Mija. Thank you very much, sinjura. Grazzi. Grazzi ħafna, bye-bye. Bye-bye, thank you. Nelly Zerafa. Hello. Hi. Hi, good morning. Your choice of school for Nelly, please. Good morning. Saint Monica Gżira. Saint Monica Gżira għal Nelly. Tajjeb, ħafna grazzi, l-komplimenta ġaħat tajba. Milek ukoll, bye-bye. Bye, thank you. Issa jmissna lil Mija Aġuż Bryden. Li qiegħda bir-ranking number 106 imma wara xulxin kif kienu l-mħabba li għana żewġ pari tewmin 108.
Hello? Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal-100, please. Mela, St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta għal-100. Grazzi ħafna, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi, lilek ukoll. Bye-bye, thank you. Hazel Sky Mallija. Hazel Sky Mallija. Hello? Hello, bonjour. Bonġu, sinjura. L-għażla tagħkom għal Hazel, please. St. Monica Gżira kjoġbok. St. Monica Gżira. Tajjeb ħafna, grazzi, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi tantiħor, bye. Bye, thank you, bye-bye. Wara Hazel għanna l-Sera Nicole Camilleri. Sakemm tgħaddilna l-linja ma' Sera, jekk tgħaddi ninterrompi ta'. Hi, bonġu. Hello, bonġu, sinjura. L-għażla għal Sera, please. St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira għal Sera. Tajjeb ħafna, sinjura, grazzi u komplimenti ġaħat tajba. Thank you, good night. Bye-bye, thank you. Lilek ukoll. U s-sanna l-Beatrice Borch Gallia. Għanna St. Monica s-li nizlin u kol, sawum il-postijiet issa. Tajib, ma li kont ħanejt. Di l-axar ħaġa, mbagħad kemm ngħidilkom ftit anke kif noperaw aħna bħala skejjel u segretarjat ukoll ta'. Ma nafx hekk għandi xi ħadd fuq il-linja. Hello? Hello? Hello, bonġu. Bonġu, sinjura, l-għażla tagħkom għal Beatrice, please. St. Monica Mosta, please. St. Monica Mosta għal Beatrice, tajjeb ħafna, grazzi l-komplimenta ġaħat tajba. Grazzi, good day. Bye-bye. Bye-bye, tanti ħorlilkom. U wara Beatrice għandna lil-Chloe Spiteri. Kemm importanti li nuru interess u li nkunu attenti. L-ewwel li nuru interess f'dak kollu li qegħdin jagħmlu tfal tagħna. Fil-bidu ħankunu nistgħu anke ngħinuhom fejn ikun hemm bżonn tajjeb li jitgħallmu l-affarijiet irridu jagħmluhom huma, mhux nagħmluhom aħna għalihom. Hello? Hello? Hi, good morning. Good morning. Your choice of school for Chloe, please. St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira for Chloe. Thank you very much. Have a nice day. Thanks, and you too. Thank you. Bye-bye. U wara Chloe għandna l-Kate Abela. Għalhekk importanti li ngħinuhom fejn hemm bżonn ngħinuhom imma jitalmu jagħmlu affarietuhom, però dejjem nuruhom interess. Biftit mistoqsijiet, mhux taqsini 20 jew taqsini 100, ta' kif ġili nixbedda xejn saqajja jien il-Marti, tibda staqsi waħda f'waħda lil uliedna u nippruvaw nżommu l-bilanċ. Imma importanti li nsaqsu ftit mhux xejn, kif mort illum, kif aħna, x'għamilna sabiħ, kien hemm xi ħaġa dejjaqna. Importanti li nuru dak l-interess ma' tfal tagħna, speċjalment issa kif għadhom żgħar, ħalli kemm jista' jkun tidħol drawwa li meta jiġu lura mill-iskola jew minn esperjenzi li jkunu huma qegħdin jagħmlu, jaqsmu qalbhom magħna fuq dak li jkunu qegħdin jgħixu b'mod wiesa' fl-iskola u mhux. Anke f'aspetti akademiċi, bħalissa tkunu tafu x'inhu huma l-affarijiet iktar ma jgħaddi, inqas tkunu tafu. Hello? Bonġu. Bonġu, sinjura, l-għażlakom għal-Kate, hekk jogħġbok. St. Joseph Sliema. St. Joseph Sliema għal-Kate. Grazzi ħafna, sinjura, kun pedra tajba. Thank you. Bye-bye, thanks. Ciao, ciao. Bye-bye. Kemm nerġa' niċċekkja, rajt kollox għadu hemmhekk. Anke meta l-affarijiet jitqalu b'mod li ma tkunux tgħid li mela ħa niftakar dak it-tip ta' chemistry, dak it-tip ta' ma nafxiex li għandhom jew hekk issa nsejtu jew ma kontx għamiltu jien jew ma jimpurtax m'hemmx għalfejn trid tkun taf di subject content. Imma l-istaqsi
x'qed jidhirlek kif qed issibu. Hello. Hello, bonjour. Bonjour. L-għażlakom għal Siena, please. Saint Monica Mosta jekk jogħġbok. Saint Monica Mosta. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Thank you, good day. Bye-bye. Good day. Tajjeb, issa jmissna lil Leona Olivia Tanti McCarthy. Kemm jagħmel differenza tfal tagħna li jkunu jafu li aħna qed ninteressaw ruħna f'dak li huma qegħdin jimpenjaw ruħhom fih. Kemm itihom aktar motivazzjoni li jkomplu jimpenjaw ruħhom. Ġifieri importanti li din tidħol drawhom minn żgħar nibqgħu nżommuhom kultivawha tul l-esperjenza kollha. Hello. Hello. Bonjour. Bonjour. L-għażlakom għal Leona, please. Saint Monica Mosta, please. Saint Monica Saint Monica Mosta. Iva, grazzi ħafna, grazzi l-komplimenta ġurnata tajba. Grazzi ġurnata tajba. Bye-bye, thank you. Antiħor, ciao, ciao. Bye. U Saint Monica Mosta jabek fadallhom post wieħed sewwa biex tieħdu ħsieb min jinteressa tibqgħu issegwu x'qed jiġri. Imma semmejtilkom mhux biss nuru interess, imma li nkunu attenti. Naħseb l-iktar ħaġa illum qed nitfixklu fuqhom mal-aljenazzjonijiet li spiss qed inkunu aljenati, ġieli minn dan, ġieli minn affarijiet oħra, aljenazzjonijiet, le? Ma nkunux attenti, preżenti fil-mument, hemmhekk. Hello. Hi, good morning. Good morning. Your choice of school for Ivy Bell, please. St. Joseph Slema, please. St. Joseph Slema for Ivy Bell. Thank you very much. Have a nice day. Yes. Thank you. Good day. Thanks. Bye-bye. Thank you. U ġili niskru biex nixbetu ħadda s-sa favur il-mara u kontra tijaj. Ġili tiġbid l-attenzjoni li Marija najatlek u isek minn ċaw. Xej, naqta. Ġili nkun moħni fxaħġa unaljena, ma natix kas. Kemm importanti li nkunu prezenti hemmhekk fiżikament immanka mentalment u narawx qed jiġri attenti. Hello, good morning. Hello, bonjour. Bonjour, l-għażla tagħkom għal Elisa, please. Mela, Saint Monica Gżira. Saint Monica Gżira. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba, sinjura. Dilek ukoll, thank you. Bye, thank you, bye. U wara Elisa għandna lil Chloe ġew xi berras. Apparti li l-attenzjoni hija sinjal ta' mħabba, hija sinjal ta' rispett. Ma huwa l-iktar mod importanti li bih narfu affarijiet li forsi fuqhom għandna naġixxu. Dieħla l-linja, hello. Hello. Hello, bonġu sinjura, l-għażla tagħkom għal Chloe. Bonjour. Bonġu. Iva, Saint Monica Mosta, please. Saint Monica Mosta għal Chloe Joe. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Thank you very much. Bye-bye. Dilek ukoll, grazzi. U fil-fatt bl-għażla tas-Sinjura għal Chloe Joe Saint Monica Mosta ukoll għal qed id-disponibilità ta' postijiet illi kellha. Tajjeb wisq. Aħna tfal tagħna daqskemm nafuhom aħna ma jafhom ħadd. F'ċertu aspetti mbagħad jibdew isir jafuhom il-ħbieb ukoll, però nafu tfal tagħna, nafu l-patterns tagħna, nafu their frowns, their joys, their pains, narfuhom. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal help, please. Saint Monica Gżira. Saint Monica Gżira. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Lilkom ukoll, grazzi. Bye, thank you, bye. U l-iktar indikatur faċli li nindunaw li xi ħaġa mhux għaddejja sew fil-ħajja ta' uliedna huwa meta f'salt wieħed ikun hemm bidla illi ma tkunx ġustifikabbli, ma tkunx spjegabbli. Sa li tkun spjegabbli ġieli jkunu affarijiet illi naħsbuhom żgħar, imma li għat-tfal ma jkunux żgħar. Inħobb inġib eżempju illi forsi jidher ftit futi li imma jinftiehem jekk ikollna għasfur u mitilna għasfur. Jaf ikun raġuni valida biżżejjed biex f'salt wieħed naraw bidla fl-inġiba ta' uliedna għall-mument. Hello. L-għodwa tajba. Tanti lilek, l-għażla ta' skola għal Olivia jekk jogħġbok. Saint Angela ir-Rabat jekk jogħġbok. Saint Angela ir-Rabat. Grazzi ħafna l-komplimenta ġurnata tajba. Ringrazzjak u saħħa. Saħħiet, grazzi.
Imisna lil Klara Galja, Sejt Angela Rabat, għatem postijiet iva. Sewa Immaġini jkun hemm bidliet fuliedna in their attitude, jingħalqu aktar fihom infushom, f'saltwiet iktar irraxxibbli, f'saltwiet iktar imdejqin, nieqsin minn attenzjoni, imma kważi ħesrem tkun dik il-bidla u ma nistgħux insibu spjega għaliha. Dak huwa mument fejn tajjeb illi nindagaw ftit iktar, infittxu ftit iktar, nifhmu daqsxejn iżjed x'inhu għaddej. L-ewwel qabel kollox nifhmu mat-tifla fil-każ tagħkom ma' wliedkom. Titkellem magħhom, tipprova mingħajr ma nkunu eżaġerati ngħinuhom jesternalizzaw dak li huma qegħdin iħossu jgħixu fil-mument. Jekk naraw li maħniex naslu u jidher ċar li hemm xi ħaġa li qiegħda tikkonfondihom, jew jekk hemm xi ħaġa imma nindunaw li xi ħaġa għandna bżonn assistenza għaliha, tajjeb illi nfittxu għajnuna. U l-ewwel port of call, l-ewwel punt ta' riferiment fl-aspett edukattiv speċjalment għandu jkun dejjem il-kap tal-iskola. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Klara. Bonġu. No choice, please. No choice ser iżommu l-iskola li għandha u xekk. Yes. Tajjeb ħafna, grazzi l-kumpentaġġa tajba. Thank you very much. Bye-bye, tanti ħordilkom. Grazzi, bye-bye. Sajmisna lil Nikola Kalleja li wkoll taġa qiegħda miktuba ġewwa skola oħra biex naraw jekk hux ħażomma jew le jew tieħu skola differenti. Żommu l-punt ta' riferiment tagħkom il-kap tal-iskola li mbagħad hu jew hi jiddireġukom lejn kollegi oħrajn li jista' jkun fih dan l-iskola, jista' jkun anke fih dan is-segretarjat. Issa nispjega ftit aktar segretarjat anke kif jopera. Biex joffrukom l-aħjar assistenza possibbli biex ngħinu lilkom tgħinu lil uliedkom. U dan kunċett li nixtieq li nibqgħu nżommuh dejjem quddiem għajnejna. Ma nafx jekk daħlet il-linja. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, sinjura. L-għażla tagħkom ta' skola għal Nikola jekk jogħġbok. Għal Nikola, St. Joseph Blata l-Bajda jekk jogħġbok. St. Joseph Blata għal Nikola. Grazzi ħafna. Komplimenta ġarat tajba. Grazzi, ciao, bye. Thank you, bye-bye. Ilek ukoll, thank you, bye-bye. Aħna meta uliedna ikunu ma jifilħux, x'namlu? Immorru għand it-tabib u nfittxu l-għajnuna. Imma f'salt wieħed dawk it-tfal ma jsirux tat-tabib. It-tfal jibqgħu tagħna, id-diffikultà ta' uliedna tibqa' d-diffikultà tagħna ma sirx tat-tabib. Aħna it-tabib ikun qed jgħinna nfejqu lil uliedna. U dak huwa kunċett li tajjeb nibqgħu nużawh u nadottawh f'kollox. Jekk uliedna għaddejjin minn diffikultà f'aspett edukattiv, f'aspett emottiv, u qed nieħdu l-għajnuna, dik l-għajnuna qiegħda hemm biex tgħin lilna ngħinu lil uliedna. Uliedna jibqgħu tagħna, d-diffikultà tagħhom tibqa' tagħhom u tagħna. Ma ssirx tal-professjonisti li f'saltu qed niltaqgħu miegħu. Dad-diskors ngħidu wkoll mal-kollegi tiegħi, l-edukaturi f'aspett ta' professjoni u ta' kif nipprattikaw professjoni tagħna. Ta' ġifieri qed nitkellem magħkom hekk għax nitkellem ma' ġenituri li jiena ġenitur ukoll. Imma mal-kollegi nitkellem ovvjament minn perspettiva oħra. Tidher nuance sottili imma importanti ħafna. Għax ikun hemm kultant shedding of responsibility and passing on of responsibility to the other li ma tiġri qatt. Importanti li nibqgħu nħossuha tagħna imma l-għajnuna nfoċċuha fejn hemm bżonna. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Elisa May, please. St. Monica Gżira, please. St. Monica Gżira għal Elisa May. Grazzi ħafna, komplimenti ġara tajba, sinjura. Grazzi. Bye. Ukoll. Bye. U issa għandna lil Victoria Nicoletta Zabernik. Ta' ġifieri ejja nkunu attenti, preżenti u fejn ninnutaw li jkun hemm xi tibdil li mhuwiex spjegabbli, nitkellmu ma' uliedna u nfittxu l-għajnuna meta tkun meħtieġa. L-ewwel mill-iskola u mbagħad l-iskola wkoll tista' tirreferina lejn kollegi oħrajn. Jista' jkun hemm ċirkustanzi wkoll fejn l-għajnuna tiġi wkoll minn terzi, mhux bil-fors mill-iskola, skont iċ-ċirkustanza xi tkun.
xiftit kif noperaw aħna bħala settur tal-iskejjel tal-Knisja. Għax ninduna li ħafna mhumiex marfa biżżejjed fuq in-natura tagħna kif aħna magħmulin u kif noperaw. Naħseb daħlet il-linja. Hello. Hello, good morning. Good morning. Could you give me your choice of school for Victoria, please? Yes, St. Joseph Paola. St. Joseph Paola. You're welcome, bye. Thank you very much, Have a bye-bye, nice have a day. nice day. Possiamo parlare in italiano o no? Ho capito bene che siete italiani? No. I'm Italian e mio marito Austria. Ok. Si sentiva dall'accento. Ok. Buona giornata, grazie. Ok, buona giornata. Ciao, grazie. Wara Victoria għanna lil Giuliana Zaffarese. Giuliana Zaffarese. Italia, Austria, l'Italia, il-globalizzazzjoni, internazzjonalizzazzjoni tad-dinja kif saret. Ħaġa sabiħa, ħaġa sabiħa. Hija rikkezza li jista' jkollna jekk narfu ngħixu tajjeb. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. Lażdakom għal Giuliana, please. Teresa Nuzzo, please. Għal Giuliana sewwa kemm nikkonferma li għal Giuliana Zaffarese. Ekku. Tajjeb, Teresa Nuzzo għal Giuliana Zaffarese. Tajjeb, ħafna grazzi u l-kompliment ġelet tajba. Thank you. Bye-bye. Lilek ukoll. Bye-bye. Bye-bye. U issa jmissna lil Lizzy Kawki. Mela, aħna nitkellmu dwar skejjel ta' Knisja u ħafna jaħsbu li għax l-iskejjel ta' Knisja ħanitkellem very colloquially daw kollha tal-Arċisqof. Not really the case. Is-sitwazzjoni hija ferm differenti minn hekk. L-Arċisqof huwa r-raj il-mexxej spiritwali tal-Knisja f'Malta u f'Għawdex u l-Arċidjoċesi għalkemm mbagħad id-Djoċesi ta' Għawdex għandha l-isqof tagħha wkoll. L-Arċidjoċesi għandha ftit skejjel tagħha bħal m'għandha d-Djoċesi ta' Għawdex li għandha xi skejjel li huma tagħha. Ma fil-każ tal-Arċidjoċesi ta' Malta għandha seminarju tal-Arċisqof, seminarju minuri, primarju sekondarju naħseb għandha xagħat fuq il-linja. Hello. Hello. Bonġu sinjura. Bonġu. St. Joseph Slima, please. Għal-Lizzy, u xek, St. Joseph Slima. Iva. Tajjeb ħafna, grazzi u l-komplementa ġolet tajba, sinjura, ta' Lilek ukoll, thank you. Grazzi. Mela bħal arċidjoċesi għandna seminarju minuri, primarja u sekondarja li għata l-arċidjoċesi. Is-Sacred Heart li fl-moddi ma kienieċ tal-arċidjoċesi imma l-kongregazzjoni hemmhekk tas-sisters meta kienu bdew jikbru bdew jarfu li għandhom bżonn għajnuna biex din titmexxa. Għalhekk kienu għażlu li għaddu għall-arċidjoċesi għad għandhom sej parti mill-bord ukoll fid-deċiżjonijiet li huma jqogħdin jittieħdu imma l-iskola hemmhekk primarja sekondarja bniet, is-seminarju primarja sekondarja subien għaddiet fidejn l-arċidjoċesi. Dawk biss huma skejjel illi ultimately jaqgħu taħt l-arċidjoċesi b'mod dirett. Hello. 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 Bonġu sinjura, lasdakom għal Eliza Faith, please. St. Joseph Slima. St. Joseph Slima for Eliza Faith, am I right? Yes. Thank you very much, have a nice day. Thank you, bye-bye. Bye-bye, thank you, good day. Il-bqija l-iskejjel l-oħra kollha tal-Knisja f'Malta, is-sidien tagħhom huma ordnijiet reliġjużi differenti. Mela għadna kif semmejna St. Joseph, huma sisters St. Joseph illi għandhom skola Batalbajda, għandhom skola ta' Sliema u għandhom skola Pawla. Dawk huma ta' ordni għalih. Għandna ma nafx l-ewwel waħda San Luigi, St. Aloysius li hija tal-Jesuits, tal-Ġeżwiti, għandhom il-primary, il-secondary u sixth form school tagħhom. Ordni ieħor. Dawk kollha huma entitajiet legalment separati, distinti waħda mill-oħra. Naħseb għandna xagħat fuq il-linja qisni qed nisma' hello. Hello, bonġu. Bonġu, lasdakom għal Pawla jekk jogħġbok. St. Joseph Batalbajda jekk jogħġbok. St. Joseph Batalbajda, tajjeb ħafna grazzi u komplimenti ġalet tajba. Lilkom ukoll grazzi. Bye-bye, grazzi. Kien niċċekkja kif aħna fiċċali tal-iskejjel. Okay. Għalhekk, meta qed nitkellmu għandna linja. Hello.
Hello, bonjour. Bonġu, Sinjura. Scarlett Brinkat, tajjeb ħafna l-għażla skola? St. Joseph Paula, please. St. Joseph Paula Scarlett, tajjeb ħafna, grazzi Sinjura, komplement ġad tajba. Thank you, good day. Lilkom ukoll, thank you. Bye, bye. Bye-bye. U għanna the third pair of twins u koll għanna lil-Emma u Kajla Thewma. Kif taħdi l-linja il-familjari ta' Emma u Kajla Thewma se jgħidu għanna l-għazla ta' skola. Hello? Bonġu, hello. Bonġu, l-għazla ta'kom għal Emma u Kajla, please. St. Joseph Blata. St. Joseph Blata, grazzi ħafna, il-komponent ġad tajba. Lilek u kol, grazzi. Bye, grazzi, bye. Tajjeb, wis, ma St. Joseph Blata għal Emma u Kajla. St. Joseph Blata għata għanda fil-fat 20 post disponibli u koll. Irridu nizlu l-ena, għanda 19, anka l-Kajla irridu nizlu la St. Joseph Blata, ta' kollegi, għax kienu twins. Hello. Ekku, proset, thank you. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għazla ta'kom għal Megan, please. St. Joseph Blata, please. St. Joseph Blata, tajjeb ħafna, Sinjura, grazzi u l-komplimenta ġaħat tajba. Thank you. Bye-bye, thank you. you. Good day. Bye, bye. Għalek, fil-waqt li nitkellmu fuq settur tal-iskejjel tal-Knisja, huwa differenti mill-iskejjel tal-Istat fejn l-Istat huwa entità legali waħda u l-iskejjel huma biss periferija tal-istess entità legali. U biex ngħidlek id-Direttur Ġenerali hemmhekk jista' jagħti direzzjoni lil kapijiet huma fil-ġerarkija fl-istess entità taħt dak id-Direttur Ġenerali. Hello, bonġu. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom ta' skola Karla Kutajjar u x'hekk. Iva, St. Ġelantit Gudja, jek jordbu. St. Ġelantit Gudja. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Dilkom u kol, bye-bye. Bye-bye, thank you. U s-sajmisna l-fejt Farrugia. Mela fil-waqt li tal-Istat anka jimpiegaw in-nies ċentralment u jibatu lill-allima u edukaturi kollha meħtieġa fl-iskejjel differenti. Fil-każ tal-iskejjel tal-Knisja, s-sitwazzjoni totalment differenti. Kull skola hija entità legali għalija, kull skola timpiega n-nies tagħha hi, tagħmel policies tagħha hi, imma mbagħad niġu flimkien fuq numru ta' affarijiet l-ewwel qabel kollox fuq il-valuri kattoliċi li jsawruna bħala karattru ewlieni bejnietna kollha. Hello? Hello? Hello, bonġu, Sinjura, rasitakom għal-fejt, please? Bonġu. Bonġu. Iva, St. Joseph Blata l-Bajda kjoġbok. St. Joseph Blata l-Bajda, tajjeb ħafna, Sinjura, grazzi l-komplimenti ġad tajba. Grazzi, good day, thank you, bye. Grazzi. Grazzi. Kontet ngħid jaqduna il-valuri komuni, imbagħad kull skola terġa' jkollha l-karattru tagħha ta' għalkemm l-istess valuri, imma il-fundatur, il-fundatriċi ta' dik l-iskola ħallu mbagħad anke it-toma l-flavor nsejħu anke l-karizma ta' dak l-ordni reliġjuż illi jkun jinħass f'dik l-iskola partikolari, però fundamentalment qed nitkellmu fuq l-istess valuri kattoliċi li jaqduna l-ewwel qabel kollox. Hello? Hello? Bonġu, Sinjura. L-għażla tagħkom għal Lea Marie, please. St. Joseph Blata l-Bajda. St. Joseph Blata. Grazzi ħafna, Sinjura. Il-komplimenta ġaħat tajba. Grazzi. Bye, thank you. U għanna l-Elise Ġordmajna li teġa għanda posta ġewwa skola, għalhekk hemm ċans li tgħidilna no choice imma f'idejhom biex jgħidulna whether or not it is the case. Elise Ġordmajna. Imma parti il-valuri hemm numru ta' punti oħrajn li jaqduna bħala skejjel ta' Knisja. L-ewwel qed iridu jkunu ġew rikonoxxuti mill-isqof, mill-ordinarju sejħulu tad-djoċesi partikolari fil-każ ta' Malta, mill-Arċisqof, fil-każ ta' Għawdex mill-isqof Don Anton huma illi Monsinjur propja jieħu biex ngħidulu Don Anton illi jkun qed jara fl-iskejjel ta' Għawdex bħala tali. Imma barra minn hekk imbagħad hemm anke ftehimiet illi jaqduna flimkien. Hello? Hello?
Hello. Hello, bonġu, Hi. sinjura. Bonġu. L-għazla ta'kom għal Elise, Bonjour, please. bonjour. Elise George Mine, check. Iva, Elise Ġordmajna. No choice. No choice, sa żommu l-għazla ta' skola li għandkom teġa. Iva. Grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi ħafna. Bye, thank you, good day, bye-bye. Sajmisna l-Emma Police. Ftehim importanti li kien intlaħaq kien ġie firmat fil-1991 bejn ir-Repubblika ta' Malta u Santa Sede. Dana kien ilu jiġi diskuss minn snin qabel ukoll. Minix ħanedħol fl-istorja kollha m'għandniex ċans dal-għodu. Hello. Hello. Bonġu, sinjura, l-għażla tagħkom għal Emma jekk jogħġbok. Bonġu. St. John Antid Gudja. St. John Antid Gudja. Grazzi ħafna, sinjura, kumpliment ġarat tajba. Grazzi, thank Bye, you. thank you. Bye bye. Bye bye. Però għal min jinteressa ruħu, nħeġġiġkom ta' fitxu issibu artikli, issibu literature taqraw biex qed nirrealizza llum anka ġenituri u għalliema ma jkunux neċessarjament jafu b'din l-istorja tal-iskejjel tal-Knisja kif komplet tiżvolġi f'pajjiżna, però fil-qofol tiegħu dal-ftehim il-Knisja tru anka daw l-ordnijiet differenti li konnedna kienet għażlet proprjetajiet illi hija tħoss mhux neċessarji għall-operat pastorali tagħha. U daw proprjetajiet ingħataw lill-Gvern. Hello, hello. Hello, good morning. Hello. Good morning. Your choice of school for Ivy Marie, please. St. Joseph Blata Al-Bajda, please. St. Joseph Blata għal Ivy Marie. Grazzi ħafna, komplimenta ġarat tajba. Thank you. Bye-bye. Good day, bye-bye. Bye-bye. Jekk tistaw kollegi, kultant qed ikun hawn daqsxejn tisbit eżaġerat, jekk ikunu jistgħu inaqsulu ftit tagħna prezza tafżawhom naqra, għax kultant nittama li ma jistemax minn qed isegwina ma lilna jfixkilna. Jew bekk issa minn hawn nittamaw nofsija 3 kwarti oħra għandna nkunu lestejna ta' jistgħu komplu. Hello. Bonġu. Bonġu, sinjura, lasalakom għal Ilaria, please. Mela, St. Angela Msida, please. St. Angela Msida għal Ilaria, tajjeb. U sinjura, komplimenta ġarat tajba. Lilkom ukoll, grazzi. Grazzi, saħħit. U fadlinna post wieħed fil-fatt hemmhekk. Mela, l-ordnijiet, il-Knisja kienu taw proprjetajiet lill-Gvern, ħafna proprjetajiet, tant kienu nataw proprjetajiet lill-Istat Malti illi fit-30 sena plus illi ilu jiġi firmat dan il-ftehim għadhom qassaru trasferimenti kollha ta' dal-proprjetajiet kollha, sewa għadhom qed jiġu trasferiti dal-proprjetajiet kollha. Ingħataw dal-proprjetajiet, in exchange il-Gvern intrabat illi ikun ħajibqa' iħallas jagħti rimbors propja, jagħti rimbors tas-salarji meħtieġa għal persuni biex joperaw l-iskejjel tal-Knisja. Għalhekk anke meta jingħad ċertu diskors, tajjeb li d-diskors jingħad korrettament. Iva veru li l-iskejjel tal-Knisja qegħdin ħafna drabi joperaw bis-saħħa tar-rimbors illi l-Istat Malti ikun qiegħed jagħti għas-salarji tal-impjegati li hemm fl-iskejjel tal-Knisja. Imma dan mhuwiex donazzjoni, dan huwa ħlas għal proprjetajiet li kienu nataw mill-Knisja lill-Istat Malti biex nkunu korretti anke fil-mod ta' kif nkunu qegħdin nispjegaw l-affarijiet. Barra minn hekk jagħti wkoll 10% over and above, ġifieri jekk skola għandha biex ngħidu hekk biex niġbed linja dritta mit-1,000 € pagi, jagħti 110 ħalli dawk l-10,000 jgħinu lill-iskola fl-operat tagħha. Nassikurakom kollha kemm aħna għandna djarna inħallsu jew inkella nħallsu l-kirijiet aktar u iktar, nafu kemm huma l-kontijiet u llum b'dik it-10% l-iskejjel ma jirnexxilhomx jgħaddu biex jibqgħu mhux biss ħalsu l-kontijiet li għandhom imma jtejbu l-faċilitajiet li hemm, għalhekk u dan huwa wkoll mirqum fil-ftehim l-iskejjel kienu żammew id-dritt li jitolbu donazzjoni mela kienu saru b'xejn ma tintalabx miżata imma tiġu mħeġġa tagħtu donazzjoni. U hemm differenza sostanzjali. L-ewwel nett huwa li donazzjoni tingħata jekk wieħed jista' u jixtieq. Tiġu mħeġġa u kull min jista'
jekk joġobkom araw li tgħinu lill-iskejjel, imma min ma jistax. Hello. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Robin hekk jogħġbok? St. Joseph Slima. St. Joseph Slima għal Robin. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Thank you. Bye-bye. Lilkom ukoll. Bye, thank you. Però finalment ġara darba hija donazzjoni m'intomx obbligati. Tistgħu tibqgħu tagħżlu li donazzjoni ma tagħtux, mentri miżata iva, tittingħata bil-fors x'inkella servizz ma jingħatax. Hello. Hello. Hello, good morning. Your choice of school for Ella, please. No choice. No choice. Grazzi ħafna, komplimenta ġara tajba. Thank you. Bye-bye, good day. Bye. U issa jmissna lil Georgia Ketkuti. Mela, l-iskejjel kienu żammew id-dritti li jitolbu donazzjonijiet, imma fl-istess waqt ma jistawx jitolbu miżata fissa lil kulħadd. Kif tafu tajjeb, numru minnkom probabbli għamiltu riċerka il-donazzjonijiet, il-maġġoranza tagħhom jew l-ogħla li naf li bħalissa qed jintalbu huma ta' xi 600 euro fis-sena għal kull wilt, illi meta komparata mal-miżati illi jaħtieġu ta' biex ma niftihemx ħażin li jaħtieġu l-iskejjel indipendenti biex joperaw għax biex tmexxi skola llum għandek bżonn ħafna u ħafna spejjeż huma bil-qabda iktar minn dawk is-600 euro m'għandix għalfejn qed nagħmel ċifri kulħadd jaf jagħmel ir-riċerki tiegħu biex ikun jaf id-differenza sostanzjali li hemm għalhekk inħeġġiġkom ta' li min ikun jista' u m'għandux diffikultajiet konfidenzjalità għajduhom mill-iskola spjegawlhom li fi ċirkostanzi ma tistgħux u nassigurakom li mhux ħassibu l diffikultà. L-oħrajn please għejnu fejn tistgħu x'inkella l-iskejjel ma jibqgħux jittejbu għabżonijiet ta' awliedkom. Hello. Hello, hi, good morning. Good morning. L-għażla tagħkom għal Georgia, please. Yes, mela, Georgia Ketkuti, St. Joseph Slima. St. Joseph Slima, Georgia Ketkuti. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Bye, bye. Good day. Bye, bye. Tajjeb, permezz ta' dak il-ftehim tan-91 intrebaħ dan id-dritt minnaħa tal-Knisja titlob ir-rimpors minnaħa tal-Istat u l-obbligu fuq l-Istat, intrebaħ dritt ieħor ukoll għall-impjegati fl-iskejjel tal-Knisja. Hello. Hello. Hello, good morning. Bonġu. Bonġu. L-għażla tagħkom ta' skola għal Bettina, please. St. Angela Msida. St. Angela Msida għal Bettina. Grazzi ħafna, komplimenta ġara tajba, sinjura. Grazzi, lilek ukoll. Thank you, bye-bye. U bl-għażla sinjura St. Angela Msida għalqet disponibilità ta' postijiet. Kont qed ngħid l-impjegati fl-iskejjel tal-Knisja rebħu dritt ukoll illi igawdu mill-istess kundizzjonijiet li jgawdu l-ekwivalenti tagħhom fl-iskejjel tal-Istat. Mela jekk inti għalliem, irid ikollok l-istess kundizzjonijiet li għandu għalliem fl-iskejjel tal-Istat. Jekk inti qed tgħin fit-tindif, ħadd tkun qed tgawdi mill-istess kundizzjonijiet li għandu l-ekwivalenti tiegħek fl-iskejjel tal-Istat. U dan allura mbagħad ġab ukoll fis-seħħ neċessità oħra illi aħna nkunu marbuta wkoll fl-istess tejjim kollettiv illi jkun daħal fih l-Istat mal-Union li tirrappreżenta lill-impjegati l-istess jiġri min-naħa tagħna fil-fatt l-ikbar agreement illi għandna huwa dak mal-MUT bħal mandu l-Gvern fejn jiġi qasam edukattiv hemm diversi professjonisti imma l-ikbar body group of people huma l-edukaturi. Ovvjament nikkalkulaw li minn xi 3800 impjegat li għandna fis-settur tagħna xi 3200 minnhom huma edukaturi fil-fatt. Ma nafx hekk hemm xatt fuq il-linja, hello. Yes, for Sophie Bondin, please. Bonġu, għal Sophie Bondin, am I right? Yes, please. Choice of school, please. St. Joseph Blata. St. Joseph Blata. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġrat tajba. Thank you, good day. Bye-bye, thank you, bye, good day. Għalhekk, aħna niġu fl-imkien ukoll bħala settur fejn jiġu dawn it-tip ta' kundizzjonijiet. Kollox fih il-benefiċċji, il-vantaġġi u l-iżvantaġġi tiegħu. Sewwa ġifieri mhux qed nagħti stampa kollha wartu żgħar kif ngħid dejjem hemm il-pros and cons f'kollox, però hemm ħafna vantaġġi għal fatt li hemm awtonomija fl-iskejjel jiddeċidu huma jieħdu ħsieb huma tagħhom infushom hemm iktar responsabilità, hemm iktar ownership ta' dak li jkun qed jiġri. Hemm ukoll it-tajjeb illi meta jkun hemm bżonn
nassistu lil xulxin niġu flimkien ukoll għal dawn diversi oqsma li semmejtilkom. Is-segretarjat. Ma nafx hekk hux diħla l-linja. Iva. Hello. Hello, Bonġu. Hi, Bonġu. Bonġu, l-għazla tagħkom għal Grace May, please. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Grace May. Grazzi ħafna, komplimenta ġada tajba. Thank you. Bye-bye, good day. Bye. Bye-bye. Wara jmisna l-Vivian Grace de Bono. Mela, s-segretarjat Edukazzjoni Kattolika, li fih naħdem jiena u kollegi tiegħi fil-fatt, huwa fera mill-Kurja tal-Arċisqof. Aħna entità xi ftit distanti imma fl-istess waqt naqgħu taħt il-kappa wiesa. U d-dmir tagħna huwa li taħt il-gwida wkoll tad-delegat għall-Edukazzjoni Kattolika li jwieġeb direttament mbagħad lill-isfijiet insejħulhom il-Konferenza Episkopali, huwa li nassistu, nikkoordinaw, nagħtu gwida, u nservu ta' intermedjarju bejn l-Istat u l-iskejjel, bejn il-unions u l-iskejjel, meta jkun hemm bżonn anke bejnkom u bejn l-iskejjel. Għandna funzjoni importanti illi tinfirex f'ħafna oqsma differenti. Llum qed nissuma qasam wieħed. Żgħir imma tant importanti illi jagħti s-segretarjat dak tal-admissions. Imma mbagħad għandna oqsma qasam minnhom li mhux ħadd nissu miegħu sakemm mhux kif kien hemm min għalilna impjegati tal-iskejjel tal-Knisja huwa dak l-aspett li ħares l-amministrazzjoni, riżorsi umani u finanzi. Tim ieħor mhux kbir imma li minnu jgħaddu ħafna u ħafna flus, tistgħu immaġinaw il-budget il-line vote li hemm għall-iskejjel tal-Knisja huwa wieħed kbir ħafna u qed jikber b'ftehimiet li qed ikun hemm l-ammonti ta' flus li qed jgħaddu huma kbar ħafna mill-fondi pubbliċi sewwa. Imma mbagħad hemm oqsma oħrajn. Hemm qasam fuq l-aspett kurrikulari illi allura ngħinu lill-iskejjel biex jibqgħu ebrest ma' dawk li huma l-iżviluppi kurrikulari għaddejjin biex ikun hemm innovazzjoni, taħriġ. U hemm qasam ieħor fuq dak psikosoċjali li ngħinu lill-iskejjel nagħtu servizzi lulidkom u lilkom meta jkun meħtieġ biex ngħinu through counselors, social workers, psychologists, daw it-tip ta' servizzi li tafu meta meħtieġa għal bżonnijiet differenti li jistgħu. Hello. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Your choice of school for Vivian, please. St. Joseph, Raħġdid, please. St. Joseph Paula, tajjeb ħafna, grazzi kumpanġa tajba. Thank you. Bye-bye, good day. Thanks, pansiħor. Bye. Bye. U issa jmisna lil-Mija Zarb. Għanna wkoll parti żgħira ma tant ieħor importanti li tgħin ukoll l-iskejjel fl-aspett pastorali tagħhom. L-iskejjel ħafna minnhom huma kollha equipped b'dak l-aspett, imma għandna wkoll persuna li tkun qed tgħinhom jieħdu ħsieb dejjem isaħħu l-esperjenza pastorali li qegħdin joffru lit-tfal. Għalhekk is-segretarjat qiegħed hemmhekk ukoll biex f'każ li jkun hemm bżonn wara li tkunu fiċċejtu assistenza mill-iskola, jekk taraw li maħniex naslu fejn ikun hemm bżonn you reach out to us biex nippruvaw ngħinukom ukoll. Hello. Hi, Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Papa ta' Mija Zarb. Yes, choice of school, please. St. Joseph Paula, please. St. Joseph Paula għal Mija. Grazzi ħafna, komplimenti ġad tajba. Grazzi. Bye, good day, bye-bye. Ta' qed nagħmel l-enfasi li wara li tkunu semmejtu tkellimtu mal-iskola għax aħna qatt ma nintervjenu sakemm intkom ma tkunux teġa provajtu taraw li s-sitwazzjonijiet li jkollkom tkunu riżolvejtuhom mal-iskola. Meta l-iskola tħoss jeħtieġa tkun hi li tinvolvina, jekk tkunu intkom li qed tħossu mhux qed tiftehmu, ħossukom fil-libertà però dejjem wara tkun tkellimtu mal-iskola. Hello. Hello. Hello, good morning. Hi. Good morning. Good morning. Your choice of school for May, please. Yes, St. Joseph Paula, please. St. Joseph Paula għal May. Grazzi ħafna, l-komplimenta ġaħat tajba. Grazzi lilkom. Thank you. Good day. Bye-bye. Bye. St. Joseph Paula fil-fat fadallhom l-aħħar post issa disponibbli. U f'każ li aħna nintervjenu, żommu fraskom in-natura legali li spjegajt qabel. Aħna nikkollaboraw, aħna nagħtu appoġġ, aħna nagħtu gwida, nikkoordinaw. Jien ma nikkmanda lill-ebda skola, huwa l-kap tal-iskola li jmexxi dik l-iskola. Qed nuża l-kelma kmand mhux għax hija kelma ninħobb nuża ma hija kelma li tiftihem b'mod ċar. Ikun hemm min
kollu l-impressjoni li jiena nista' naqbad u le ma naqblux hekk għandu jsir. L-ewwel nett fis-stil ta' tmexxija tiegħi aqqas kieku nista' legalment nagħmilha ma nagħmilha għax ma nemminx li dak huwa l-mod ta' tmexxija li għandu jsir. Però laqqas kieku hekk ma nistax. Legalment minix f'awtorità li nista' nagħmel dak. Jiena nikkollabora, niddialoga, ninfluwenza iva. Imma ma nkunx nista' nagħti ordni biex ngħidlek lill-iskola biex taġixxi b'mod u mhux b'ieħor. Għalhekk hemm importanti li naraw dak li qed l-ewwel iktar kmieni ir-relazzjonijiet. Aħna ngħinu, imma mhux neċessarjament dejjem. L-ewwel ippruvaw waslu kemm jista' jkun mal-iskola. Għax wansi li tkellimtu magħna, it's all about psychology wkoll, irraġunawha. Inti fl-aħħar mill-aħħar kif tħossek ikun qed tmexxi skola u xi ħadd isu mari fittex xi ħadd ieħor biex jintervjeni fuq l-iskola li qed tmexxi inti. Mhux isek gżak xi ħadd, nżommu qoddim għal xi ftit ta' pride mhux kulħadd ikollu li ma jħux pjaċir biha dik, sa meta jkun hemm bżonn issir, ħassir nintervjenu nippruvaw li ngħinu. Imma fejn nistgħu nippruvaw naħdmu biċ-ċoħra, bi prudenza, b'edukazzjoni mal-iskola, ejja nagħmlu dak l-isforz, ta' importanti ħafna. Hello, good morning. Le għat manna l-ħat fuq il-linja. Jew kien hemm tajtlu qalbu, jew tajtlu qalba. Kont għadni qed irreddi. Sani għafta ma nfadalix bis iktar ngħidilkom ġieli toqgħodux tinkwetaw issa jibdew jitfgħu daqsxejn mużika il-kollegi tiegħi minn mument għal ieħor. Mela qed nistennew xi ħadd tal-Raja Kirillov bil-beat illum ġej. Il-beat għandna bżonnu biex ma nonsux, inżommu daqsxejn tranquilli sewwa. Tajjeb. Nvarjaw, nibdew issa minn ftit ieħor niftħu r-radio issa, niftħu r-radio tas-segretarjat. Hello? Hello, good morning. Waqgħetilna l-linja. Nerġgħu nippruvaw naqbdu mal-familja ta' Raja Kirillov. Telefonata ma kienx fil-fatt il-wada li konna nistennew. Fil-frattemp kemm ħandur l-iskelja tagħna disponibbli mhux ħanejt il-postijiet il-numru għaraj tarawhom intom ftit. Għandna St. Angela Rabat, St. Angela Zabbar, St. John Antid Gudja, St. Joseph Blata, St. Joseph Paula, St. Joseph Slima, Teresa Nuzzo. Hello. Hello, good morning. Yes. Your choice of school for Raya, please. I just got a call. What was that? Sorry, could you repeat? I just got a call from somebody else asking me for the school. Yes, but there is the second call from me because that was recorded prior to the live streaming. Now you are being live streamed at this point in time and we need to record it live so that other parents may listen to your choice of school as well. Okay, all right. So you just need to repeat it, please. Okay? So I chose St. Joseph Blata Baida. St. Joseph Blata, thank you very much. Thank you, that's all. And on the waiting list for St. Dorothy. That you will then need to confirm via the registration portal. You will be receiving an email from our end where you will be given the possibility to pay a small fee for the registration at St. Joseph Blata and indicate your choice for the waiting list as well, okay? Okay, thank you. Have a nice day, bye, thank you. Bye, bye. Ta' mux xej revision għall-oħrajn ukoll biex tkunu tafu x'inhu l-proċess li jmiss wara llum. Qed nistennew ta' din-linja għal Nora May Saliba għat-Soppardi. Hello? Hello? Hello, good morning. Hi, il-mami ta' Nora May Saliba. Tajjeb, proset, lażla ta' skola? Mela, St. John Antid Gudja. St. John Antid Gudja, tajjeb, ħafna sinjura, grazzi u komplimenti ġara tajba.
Grazzi. Bye, Welcome thank ukoll, you. thank you. Tantiħor, bye. U s-sanna l-Najla Brinkat. Wasanna 151, 148 ranking, għanna sal-187, 185 ranking. Sufat l-inna 36 oħra. Għan qarbu s-sija sejrejna, ġibi più o meno. S-sija neqsin kwart s-sija. Jem somma l-għele, suppost il-nofsija, xin nofsija s-sija neqsin kwart għanna nkunu temmejna il-sessjoni. Enuna biex kemm jista' jkun nippruvaw nżommu r-ritmu għaddej. Veru li l-għażliet naqsulkom u allura jista' jkun li kien hemm xi skelli tkunx taqtu m'għadhomx hemmhekk imma min-naħa l-oħra. Now the choice is narrow. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, għal Najla Brinkat qed ngħid tajjeb? Iva, St. John Antit. St. John Antit, tajjeb ħafna sinjura, grazzi l-komplimenti ġara tajba. Bye, thank you. Amma issa li għandkom inqas kejjel li minnhom tistgħu tażlu wkoll min-naħa l-oħra hija eħfef fis-sensi li dawk huma u rridu niddeċiedu minn fosthom. Importanti li jkollok l-ordni isek ta' priorità għax hemm min wasal biex jagħlaq ukoll St. Joseph Paula post wieħed qed nara li fadalla. St. Joseph Slima 4 postijiet. Hello. Hello. Hi, hello. Hello, good morning. Hello, bonġu. Bonġu, l-għazda ta'kom għal Ġulja, please. Ija l-taqqa Ġulja. Erġa' repeti, skużani biex qed nisimak tajjeb. L-għazda ta'kom għal Ġulja Falzon, qed ngħid tajjeb? St. Joseph Slima. Ok, tajjeb wis St. Joseph Slima għal Ġulja. Grazzi ħafna, komplimenti ġara tajba. Thank you. Bye, thank you. Thank you. Next up, Emilia Zara. Hello. Hello. Hello, bonġu. Le, naħseb li kienet għandna l-linja mal-persuna l-oħra tad-dejja. Hello. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għazda ta'kom għal-Emilia Zara, please. St. Joseph Blata l-Bajda, please. St. Joseph Blata għal-Emilia. Grazzi ħafna, komplimenta ġara tajba. Thank you. Bye, thank you. U issa għandna lil Hailey Vella, illi fil-fatt ġa għandha skola oħra. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. Hello. Hello, bonġu, l-għazda ta'kom għal Hailey, please. St. John Antit Gudja. St. John Antit Gudja, tajjeb ħafna sinjura, grazzi l-ġurnata tajba. Grazzi ħafna, bye. Bye, thank you. U issa jmiss il-Jade Karta. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, sinjura, l-għazda ta'kom għal Jade, please. St. John Antit Gudja. St. John Antit il-Gudja. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġara tajba. Thank you. Bye. Tantiħor. Grazzi. St. John Antit issa nizlet għal 5 postijiet disponibli. St. Joseph Paula tfadalla post, St. Joseph Slima tfadallu 3 postijiet.
Mbagħad St. Angela, ir-Rabat u St. Angela Żabbar. Kif ukoll Teresa Nuzzo. Issa jmissna lil Alice Rose Kassar. Alice Rose Kassar. Hello. Hello. Bonġu, Sinjura. Bonġu. L-għazda ta'kom għal Alice Rose, please. St. Angela Rabat. St. Angela Rabat. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Grazzi ħafna l-ġurnata tajba. Bye bye. Thank you. Sanna l-Chloe Muscat. Chloe Muscat. Hello. Hello. Hello, bonġu, Sinjura. Hello. Ismana minn fuq il-mobile. Bonġu, hello. Hello, hi, bonġu. Bonġu, l-għazda ta'kom għal Chloe, please. Ismana minn St. Joseph Paula. St. Joseph Paula għal Chloe. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Thank you. Lilek ukoll, bye. Bye, thank you. Lien Karwana. Dejjem fakkarkom ta' simawna minn fuq il-mobile phones li fuq nkunu ċempinilkom, mhux minn fuq il-YouTube channel għax ikun hemm delay u titfixklu. Hello. Hello, no choice għal-Lien Karwana, jek jaġba? No choice għal-Lien. Grazzi ħafna, Sinjura, komplementa ġaħat tajba. Tantiħor, thank you. Bye, thank you, bye-bye. Wissa jmisna l-Naja Lentini. Ekku, qed jibdu l-attenzjoni li St. Joseph Paula f'fatt li kien tfadalla post wieħed għalqet ukoll, grazzi ħafna. Hello. Hello. Bonġu, Sinjura, l-għazda ta'kom għal-Naja, please. St. Joseph Blata l-Bajda, please. St. Joseph Blata, grazzi ħafna, komplimenta ġaħat tajba, Sinjura. Lilek ukoll, thank you. Bye, thank you, good day. St. Joseph Blata għatfadlinna 11 il-post. St. Joseph Slima tfadal 3 postijiet, St. Giananti tfadal 5 postijiet, Teresa Nuzza 8,
10 postijiet St. Angela Sabbar, 10 postijiet St. Angela Rabat. Hello. Hello. Hello, bonġu. Hi, bonġu. Lasdakom għal-ena, please. Bonġu. Bonġu. St. Joseph Blata, please. St. Joseph Blata għal-ena. Tajjeb ħafna, grazzi signora, komplimenti ġaħat tajba. Thank you very much. Good day. Same to you. Bye-bye. Bye. Caitlin Rose Galia. Caitlin Rose Galia. Hello. Hello, bonġu, signora. Lazzakom għal-Caitlin, please. Lazzal Caitlin, St. Joseph Blata al-Bajta, please. St. Joseph Blata. Tajjeb ħafna, signora. Grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you, good day. Bye, tantiħor. Valentina May Cardona. Valentina May Cardona. Hello. Hi, hello, bonġu. Il-mami ta' Valentina. Tajjeb ħafna, l-għażla tagħkom ta' skola jekk jogħġbok? Mela, St. John Antid, Gudja. St. John Antid, il-Gudja. Tajjeb ħafna, sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Thank you, tantiħor. Bye, grazzi. Thank you. St. John Antid, il-Gudja fadali 4 postijiet issa. Issa jmisna l-Eve, Xikluna, bonġu. Bonġu, Iva. Bonġu. L-għażla tagħkom għal-Eve, jekk jogħġbok? St. John Antid, Gudja. St. John Antid, il-Gudja. Tajjeb ħafna, sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Thank you. Bye. Bye, good day. Bye, tantiħor. Issa għandna lil Xael Mallija. Xael Mallija. Hello, bonġu sinjura, l-għażla għal Xael, please. Jiena l-mami ta' Xikluna diġà żilt. Mela, naħseb b'xi mod bdu miegħek, iskużana, il-komplimenti ġaħat tajba sinjura, ta'. Ok, thank you. Xej, bye, thank you. Mela, nippruvaw naqbdu mal-familja ta' Xael, Mallija, please. Hello. Hello, bonġu. L-għażlakom għal Xael, please. Iva. L-għażla ta' skola? St. Joseph Blata al-Bajda, please. St. Joseph Blata għal Xael. Grazzi ħafna għal-komplimenta ġaħat tajba. Thank you ħafna. Tantiħor lilkom. Bye. Bye, thank you. Issana lil Ruby Fenek. Intkom ftit fajtuna daqsxejn mużika l-ewwel kollegi, issa iskom ħallejtuna bit-toħma hekk. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għar-Ruby, please. St. Angela Rabat. St. Angela Rabat. Grazzi ħafna, komplimenti ġaħat tajba. Grazzi. Bye, thank you. Lilkom ukoll. Grazzi. Ciao, ciao. Issa għandna lil Samantha Borċ Ċantar.
Hello. Hello. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għazla ta'kom għal Samantha, please. St. Joseph Slima, please. St. Joseph Slima għal Samantha. Grazzi ħafna, komplimenti ġaħat tajba, sinjura, ta'? Grazzi ħafna. Grazzi. Lilek ukoll, thank you. Bla mużika donnu ħanibqawx qed li bil-mużika jibdilna t-textix, ma jaqbilx, mhux il-mument tat-textix. Le. Naraw li niżviluppaw ftit it-teknoloġija li għandna ħalli sena oħra jibda jkollna ftit background music ukoll. Hello. Hello, bonġu, l-għażla tagħkom għal Laura Kassar, please. Good afternoon. St. Angela Rabat, jekk jogħġbok. St. Angela ir-Rabat. U grazzi għax bitt l-attenzjoni li qerb nofsinhar ukoll. Good afternoon lilek. Grazzi lilek. Grazzi ġurnata tajba. Bye. Bye. U issanna lil Nora Joe Brinkaw. Ma t-tok ta' nofsinhar eżatt. Hello. Hello, bonġu, sinjura. Hello, bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Nora Joe, please. Yes, St. John Antid Gudja, please. St. John Antid il-Gudja. Tajjeb ħafna, sinjura, kompliment ġara tajba. Nora Joe Brinkaw, muxek. Nora Joe Brinkaw, Iva. Brinkaw, Iva. Thank you. Tajjeb lilkom. Bye. Tantiħor. Bye. Good day. Bye. Issa għandna lil Ivy Asamusu. Hello. Hi, wara nofsinhar tajjeb. Hello, tantiħor lilkom. L-għażla tagħkom għal Ivy Asamusu, please. St. Joseph Blata. St. Joseph Blata. Grazzi ħafna, komplimenti ġaħat tajba. Thank you. Bye, good day. Tantiħor, bye. U issanna lil Chloe Ann Bartolo Refalo. Hello. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Chloe Ann, please. St. Angela Rabat. St. Angela ir-Rabat. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġarat tajba. Lilek ukoll, thank you. Grazzi. Mela, disponibilità ta' postijiet, edha ovvjament tonqos imma ma nbidlux l-ammont ta' skejjel mill-aħħar li qedtilkom law. Hello, bonġu, sinjura, l-għażla tagħkom għal Ena de Gabriele. Mamita Ena jien. Yes. St. Joseph Blata, please. St. Joseph Blata għal Ena de Gabriele Rotin. Thank you very much. Good day. Thank you very much. Thank you, good day. Bye, Ciao. Imiss lil Lucia Spanjol Gravino. Għana sint diħla l-linja. Hello, bonġu, sinjura. Hello, wara nofsinhar tajjeb. Wara nofsinhar tajjeb, iwa, korreġuna għajta dej bl-istess kantalina. Grazzi. L-għażla tagħkom għal Luċija jekk jogħġbok. St. Angela Zabbar, please. St. Angela Zabbar. Ekku, grazzi ħafna, komplimenta ġaħat tajba. Thank you. Thanks. Grazzi lilkom, bye. Giulia Gauci Galia. Hello, good afternoon. Good afternoon, mill-mamma ta' Giulia. Tajjeb, ħafna l-għażla tagħkom għal Giulia mela, please. St. Joseph Blata. St. Joseph Blata għal Giulia. Tajjeb, ħafna, sinjura, grazzi u ġurnata tajba.
Thank you, nice day, bye-bye. Tantiħor, bye. U issa jmiss lil Faith De Giorgio Del Mar. Faith De Giorgio Del Mar. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Mamita Faith. Yes, l-għażla ta' skola għal Faith, please. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Faith. Grazzi ħafna, Sinjura, l-komplimenti ġara tajba. Thank you. Bye, Thank you. tantiħor. Bye-bye. Nina Rosen Vella Grek. Nina Rosen Vella Grek. Hello. Hello. Hello, il-morf sena tajjeb, Sinjura. Maruf sinar tajjeb. L-għażla ta'kom għal Nina Rosen, please. St. Joseph Slima, please. St. Joseph Slima għal Nina. Tajjeb ħafna, grazzi u l-komplimenti ġara tajba. Thank you very much. Tantiħor lilkom. Thank you, bye-bye. Bye. Sa jmisna lil-Eve Xikluna. Hello, hello, one of sena tajjeb. Dwar noftar tajjeb, il-mami tajjeb xfittuna. Tajjeb, wis, l-għażla ta' skola jekk jogħġbok? St. Joseph Blata. St. Joseph Blata għal Eve. Tajjeb ħafna, Sinjura, l-komplimenta ġurnata tajba. Grazzi. Il-kom ukoll, grazzi. Grazzi ħafna, bye. Kif qed taraw in-numri niżlin sewwa, ġifieri qed nitħattu 6 postijiet St. Angela Rabat, 9 postijiet St. Angela Zabbar, 2 postijiet St. Gianantid il-Gudja, 4 postijiet St. Joseph Blata, post wieħed St. Joseph Slima, 8 postijiet Teresa Nozzo. Jekk kif fadal naħseb 11 il-telefonata x'issir. Ekku, 11 bdejn waħda li ħanamlu issa. Nistennew ġaħat tal-Maja Bonello Ġerada. Ejja nagħmlu daqsxejn sforz. Forsi jekk inkunu ftit iktar dixxiplinati jirnexxielna nagħlqu anke qabel in-nofsija. Hello? Hello? Hello, hi. Hello, good afternoon. Good afternoon, ma nafx qed tiġi, tax qed li ħanaddik xi ħaġa u daqshekk. Skużani, ma fimtekx tajjeb, mela, inti l-mami jew xi ħadd qed jitkellem għan-nom ta' Maja Bonello Ġerada. Jiena l-mami ta' Maja Bonello Ġerada. Tajjeb wis. Tifla St. Monica, però sa ideal qed nisma' lili nnifsi. Mela, tkellem daqsxejn bil-mod, Sinjura, xi issa mhux dejjem ikun qed nifhem tajjeb. Fimta minn inti mami, okej, ta' Maja. X'ma fimx x'qed li wara. Issa jiena xtaqt it-tifla ndaħħalha St. Monica. Le,
id-dispeċini ila li għalqet, ġifiri li fadal disponibli huma St. Angela Rabat, St. Angela Zabbar, St. John Antid Gudja, St. Joseph. St. Joseph. Permettili. Ikun possibbli namela St. Joseph Blata u namela waiting list fuq St. Monica? Ma, tista' tagħmilha fejn tixtieq li fadal. St. Joseph Blata fadal ġifieri tista' tagħżilha iva. U meta mbagħad tirċievi l-email minn għandna, tkun trid tindika li ħażomma waiting list għall-iskola l-oħra li tixtieq iva. Mela niżili li St. Joseph Blata, please. Mela St. Joseph Blata. Mbagħad meta tirċievi jekk tixtieq iżomma fuq waiting list x'imkien ieħor, meta jkollok il-link indika hemmhekk il-waiting list li tixtieq ukoll. Tajjeb? Ġifieri issa ma nistax nagħmilha waiting list. Mhux issa, mhux waqt is-sessjoni. Dalgħodu kull ma tkunu qegħdin tagħmlu, qed tagħmlu l-għażla ta' skola bħalissa. Il-waiting list tiġi via registration wara mbagħad għall-waiting list. Ta' via email, ma tirċievi l-email minn għandna u kemm tidħol mal-link. Okay? All right, okay, thank you. Lilkom, bye, good day. Thank you. Bye, bye. Thanks, bye-bye, good day. Mela, issa qed nistennew illi nitkellmu ma' xi ħadd tal-Zoe Fenek. Hello. Hello. Hello, wara nofsinhar tajjeb, Sinjura. Wara nofsinhar tajjeb. Qed nitkellmu għal Zoe Fenek sewwa? Iwa. L-għażla ta' skola jekk jogħġbok? Mela St. John Antid Gudja. St. John Antid Gudja, tajjeb ħafna Sinjura, kumpliment ġrat tajba. Bilkom ukoll, thank you. Grazzi, tant ieħor. Bye. Aurora Bonnici. Hello. Hi, good afternoon. Good afternoon. Your choice of school are Aurora, please. St. Joseph Blata l-Bajda, please. St. Joseph Blata. Grazzi ħafna, Sinjura, komplementa ġara tajba. Thank you. Bye-bye, good day. Bye-bye. Kate Farrugia Mallija. Hello. Kemm jista' jkun tajja nkunu preparati nifhem li issa l-għażla naqset ħafna, però mhux ħadd iżdied inbilli ndumu aktar ma niddeċiedu ġifieri dik hi l-għażla ejja nkunu determinati bejniethom li waħda nixtiequ għal uliedna. Hello. Hello, nofsinhar tajjeb. Wara nofsinhar tajjeb il-papa ta' Kate Farrugia Mallija, please. Tajjeb, wis l-għażla ta' skola jekk jogħġbok? Mela, l-għażla ta' skola St. Angela Rabat. St. Angela Rabat, grazzi ħafna l-komplementa ġara tajba. Tanti ieħor, grazzi. Bye, grazzi. U hekk St. Angela Rabat niżlet għal 5 postijiet available issa. Iż-Żabbara hemm 9. St. John Antid fadal post. St. Joseph Blata 2 postijiet, St. Joseph Sliema post, 2 postijiet Teresa Nuzzo. Hello. Hello, nofsinhar tajjeb, Sinjura. Good afternoon. Good afternoon. Your choice of school għal Julia, please. St. Joseph Blata l-Bajda jekk jogħġbok. St. Joseph Blata għal Julia. Tajjeb ħafna, Sinjura, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi, l-ġurnata tajba. Bye. Bye, thank you.
Emily Gauci. Hello. Hello. Hello, we're nofsinhar tajjeb, Sinjura. Il-wara nofsinhar tajjeb. L-għażla tagħkom ta' skola għal Emily, please. Mela St. John Antid Gudja. St. John Antid il-Gudja. Grazzi ħafna u l-komplementa ġadat tajba. Thank you. Bye. Tanti ħorlilek. Grazzi, bye. Bye. Eli Pisani. Ekku St. John Antid qed jgħidu li għalqet iva kont għadni kif semmejt ilu. St. John Antid għalqet din l-aħħar għażla ta' Emily. Grazzi. Issa l-għażla hija bej żewġ St. Angelas, l-aħħar postu post St. Joseph's, Blata u Sliema u Teresa Nuzzo. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. L-għażla tagħkom għall-Eli, please. St. Joseph Sliema, please. St. Joseph Sliema għall-Eli. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġadat tajba. Grazzi, il-ġurnata tajba. Grazzi, u mal-għażla fil-fatt għall-Eli St. Joseph Sliema issa wkoll għalqet m'għadix disponibbli. Fadal biss post wieħed St. Joseph Blata. Fadal 5 postijiet St. Angela Rabat, 9 postijiet St. Angela Zabbar u 8 postijiet Teresa Nuzzo. Hello. Hello, buona nofsinhar tajjeb, Sinjura. Lilkom ukoll. L-għażla tagħkom ta' skola għal-ġejdek jogħġbok? St. Angela Rabat. St. Angela Rabat għal-ġejd. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġadat tajba. Grazzi lilkom. Bye, thank you. Raquel Buġeja. Għandna Raquel, żewġ telefonati oħra nkunu nistgħu nagħlqu din is-sessjoni pjuttost. Hello, wara nofsinhar tajjeb, Sinjura. Wara nofsinhar tajjeb, għand Raquel Buġeja jekk jogħġbok. Tajjeb wis, l-għażla ta' skola jekk jogħġbok. St. Joseph Blata l-Bajda. St. Joseph Blata għal Raquel. Tajjeb ħafna, ġadat tajba. Grazzi. Grazzi. Tanti ieħor. U St. Joseph Blata hekk għalqet ukoll bekk għall-aħħar żewġ telefonati għad għandna disponibbli St. Angela Rabat, St. Angela Zabbar jew Teresa Nuzzo. Ovvjament il-postijiet l-oħra mbagħad kollha jerġgħu jibqgħu jiġu offruti lin-nies fil-waiting list sewa tafu li jibda proċess sħiħ mbagħad anke l-postijiet li jkunu ħallew disponibbli ġenituri li kellhom skema oħra u jkunu għażlu li jbidlu illi tawwa issa anke matul ix-xhur tas-sajf. Hello. Hello. Hello, wara nofsinhar tajjeb. Il-mammi ta' Emma Jane Y. Kattard, sewwa?
Iva. L-għażla ta' skola jekk jogħġbok? St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat, tajjeb. U sinjura, grazzi l-komplement ta' ġodda tajba. Lilek ukoll. Bye bye. Bye, thank you. U fil-fatt l-aħħar telefonata għal Stella Aquilina. Nistennew tgħaddi l-linja. Ma naħar fuq l-linja u xek. Hello? Le għat memħat. Ekku. Hello? Hello? Hello, Yes, rasna hello. tajjeb, sinjura. L-għażla tagħkom għal Tantiħor. Stella Aquilina, please. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Stella. Grazzi ħafna, sinjura, komplementa ġodda tajba. Grazzi lilkom. Tantiħor, bye-bye. Grazzi ħafna. U b'dik it-telefonata fil-fatt wasalna fit-tmiem din is-sessjoni tal-lum kemm nerġa' nfakkar ftit fil-passi li jmiss fil-proċess min-naħa tagħna. Billum intkom għamiltu r-reġistrazzjoni tagħkom, nilqakom, nifraħilkom, speċjalment il-dawk li huma l-ewwel darba parti mill-iskejjel tal-Knisja, nittama li tkun esperjenza sabiħa, mhux mingħajr diffikultajiet għax dejjem ikun hemm nispera li fl-aħħar mill-aħħar tkun waħda pożittiva u għal-ġitta u lietkom. Wara l-lum, pretendux li ssir bil-forsi l-lum, sewa ġifiri għattu ċans daqxej ġranet, il-kollegi tiegħi kurdu jlaqqu jerġgħu jiċċekkjaw l-affarijiet kollha, jdaħlu sistemi kollha fid-database proper, il-estu biex ikun jistgħu jħorġu l-mailing list u hekk, ġifieri għatu ftit ċans please, però ħadd irċievu email mingħand il-kollegi tiegħi li fiha jkun ikkonfermat l-għażla li għamiltu llum live u qabel ukoll f'din is-sessjoni. Ikolkom ukoll il-link hemmhekk tidħlu fuqu biex tħallsu dawk fostkom li ħajkunu qed jagħmlu l-għażla mhux dawk li jkunu no choice, min jagħmel no choice ma jħallas xejn, imma dawk li jagħżlu iħallsu għal reġistrazzjoni u ikolkom il-possibilità ukoll li tħallu fuq il-waiting list. Sewwa ġifieri sew dawk li jagħmlu no choice, sew dawk li jkunu għamlu reġistrazzjoni ikolkom ċans illi tniżlu il-waiting list li intkom tixtiequ. Min hemm lemm imbagħad ma tirċievu xejn aktar mill-uffiċċju tagħna u l-kuntatt li jmiss ikun min-naħa tal-iskola ġaħna l-uffiċċju jgħaddu l-informazzjoni kollha wkoll lill-iskejjel u jkunu huma li mbagħad jikkuntattjawkom. Għalhekk min-naħa tagħna ma fadilna xejn li nirringrazzjawkom, nirringrazzjaw ħafna lil-Notar Dr. Robert Aquilina tal-paċenzja kollha llum iktar minn 3 sigħat għaddejna u hekk nagħmlu dan il-proċess, nirringrazzja l-kollegi tagħna, il-Justin li kien hawn ġew fl-istudju, il-telefonati li qegħdin isiru l-għajnuna kollha li għaddejja min-naħa l-oħra minn Annalise u fil-isjen. Nirringrazzja l-kollegi mill-aspett tekniku l-Dilin u Rodrik, nirringrazzja l-kollegi mill-kurja tal-links li jkunu provdelkom biex intkom stajtu titlu taċċedu għal dan is-sessjoni minn fuq il-YouTube. Nirringrazzja l-kollegi tagħna fis-Segretarja Edukazzjoni Kattolika tas-Servizzi jagħtu biex jgħinu lill-iskejjel u fl-aħħar żgur mhux l-inqas nirringrazzja lill-iskejjel tas-servizz illi jagħtu lil uliedna. Nawguralkom u l-komplement ġrat tajba. Grazzi.